Jintellet il-gvern il-qorti u rbaħtu l-każ. Bekka minn tofta meta telpu l-Ingliż l-employment li kien Minti ma konx marbut b'segretezza ma' Mintoff? f'ħajti kollha min għamilli b'satin fil-roti kulħadd miet. It-trid hawnhekk bħal baħnan ġod dockyard. Pereżempju sewwi T-boilers. Lim livell ta' skrutinju kellek tasal lih biex daw jafdaw dan it-tip ta' xogħol? Għandi għabtit nikbi binnek il-veru da, dak li jmexxu l-flus, tantu ma clever. Illi ċirkulaw flus bizzejiet. Biex inti qatt ma tasalem. Badu għan 3 metru kif inti tikkontrolla l-bniedem. Waħda minnhom hija kuxjenza, the best. Il-Knisja ma. Jien semmut. U l-materja tiegħi sessir enerġija. U dak huwa reliġjun tiegħi, fimta? Mela, ħansa sikset mistoqsijiet fuq l-affarijiet kollha li għadha kif għatli, mela. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merba nilqakom għal appuntament ieħor miegħi ma' sħabi mal-Patreons li qegħdin hawnhekk illum. Fl-istudio miegħi llum għandi lill-bravissimu apparti ngħid qabli wieħed mill-aktar imħuħ fini, raffinati u brillanti li qatt iltqajt magħhom kemm li ngħix qed nitkellem dwar il-professur Charles Puleli huwa l-ewwel PhD fl-inġinerija f'Malta. Ma' l-professur Puleli ħaddet dwar ħafna affarijiet fosthom ovvjament l-irwol tal-inġinerija u x-xjenza fis-soċjetà u għalfejn din issawwar soċjetajiet aħjar minn oħrajn, però wkoll kif qed ngħid moħħ Charles huwa pjuttost vast, ħanitħattu wkoll dwar ħwejjeġ li huma ta' xejra aktar soċjoloġika fosthom is-sess urban versus is-sess rurali, l-istruttura tal-familja, ħanitħattu dwar Alla, l-Bibja u l-electromagnetic field, insomma ħafna u ħafna ħwejjeġ oħrajn. Qabel ma nitilqu gas mal-pjanċa, nixtieq nirringrazzja l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli u għal daqstant is-sejħa tiegħi waħda sempliċi immens, jekk għandkom għal qalbkom dan il-podcast inħeġġiġkom li tappoġġjaw id-ditti li jappoġġjawna. U dawn huma Derek Meets, il-Hungry Hippie, kif ukoll il-Browns Lafex Media, il-Kutrikon li issa grazzi għalihom għandi xebba frisk id-dar, tistaw iżurhom il-showroom qiegħda tagħhom hawnhekk li jiġi l-imrieħel, insomma 3 kantunieri il-bot minna, grazzi l-Cabs, il-Vini e Capricci, il-Maple, grazzi l-Garmin Stretta u Teatru Malta li nfakkarkom qed itellgħu il-wirja dik is-siġra f'nofs ta' triq li tibda mis-16 ta' Ġunju ġewwa l-Emkas ta' Raħa Ġdid, nissottolinja dak huwa biss id-data tal-ftuħ se jkun hemm ħafna dati varji oħrajn tistgħu iżuru s-sit biex issibuhom. Jidderiġu Paul Portelli flimkien ma' Chris Gatt u kitba ta' Manuel Mifsud, so you know that shit's good, son. Patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tappoġġaw dan il-proġett daqtitu. Artlaqna, jien u Charles Puleli. Ma kienx toġobni l-ingrava. Biex tkun taf Edin Rowling, ġviri l-istorja ħnibdew bija tlaqna. Meta kont żgħir jiena kont ħares lejn l-ingravati ta' ħadd ieħor u kont narhom mhumiex simmetriċi. Dejjem tkun lopsided to one side. U ma ġbitnix. Qed żgur li hawn oqda, il-loġika tal-oqda, fimta, x'kollox loġi wara. Il-instansiba dina l-soluzzjoni fejn l-ingravata tiegħi tkun perfectly symmetrical. U għamilta, u dini, fimta. Ġiri hemm sekwenza biex dejjem tasal għal-ingravata simmetrika. Ħana mill-lik ma lajna. Tajjem. All right. Kulħadd jibda l-ingravata. Arda xej, ġemma sabija. Kulħadd jibda l-ingravata, fimt? Bdi minn fuq, jina libta taħt fuq, da segwis. Ara kemm ġeja simmetrika, ara. Di edha taħt fuq, edha minna. Kif namlu għahdek, naf stem tiġi minn fuq. Ara, baqet minn fuq. U dawra uħna naħal ora. Tiġi perfectly symmetrical.
U ħadd ma jagħmel hekk. This is the result of a cottoniera child bħal Rizzo, by the way, il-komissarju. John, kont tafu jew inti? Le. Insomma, dak nasib iżgħar minnek. ħafna iżgħar. John. Imma r-rikkezza li kien hemm fil-edukazzjoni tan-nies tal-kottoniera. Bħal Rizzo bħali, kull dik minn tofta. U kien hemm nies oħra kbar fid-dinja ta' Malta. Għad ma eżaminawna għat-talenti li għanna. Kulħadd iridna nispellu l-lingwa Maltija, nispellu l-lingwa Ingliża. Ħadd ma ċċekkjana fuq daw. Ħadd ma ċċekkjana fuq. Dik kif wasalt għalija kien xi ħaġa li informazzjoni li wrid jew li deduċejt inti? Deduċejt jien, ħafna minn l-affarijiet. Le fis-sens tal-ingravata. Nejmna, waħdi għad qoddim il-mara infittex is-simetrija. U l-loġika tagħha kienet li naqleb hawnhekk. Nisa mill-lek ċofli, da issa wkoll, mhux nagħmel m'hemmx. Fimtni. Dina jien ma ġejċaw biha biex nirrispetta lilek. Jiena qatt ma mort l-università mingħajr ingravata tajjeb u qatt ma mort b'shorts. Għax il-pożizzjoni tiegħi fil-ħajja tajjeb irrid inżomm ċerta dixxiplina biex noħroġ daw is-soluzzjonijiet biex insew il-vapur tawdex. Biex meta nkun ikkasar qorti nkun waħdi, niddixxilpina ruħi mhux nittewweb u nitlaq niġri lem, fimta? Jien tellet il-gvern il-qorti u rbaħtlu l-każ. Il-floodwater channels tal-Marsa jiena kont instrumentali. Tellajna l-gvern il-qorti imħabba d-dizin ħażin ta' l-bridge li kien hemm taħt għal-Domoro Street. Għas kon naf naf dik l-istorja. Tista' talabora ftit fuq l-istorja? I'm welcome, nibdew nkompli biha. Nibda bl-trit, isma' ħanajlek. Speċa dan il-podcast jiena soltu jkolli ħafna noti preparati għal-podcast. Din id-darba deċidejt li wara l-tqajt miegħek darbtej mhux se jkolli noti. Għax ħassejt li jekk kull marret nagħmel fil-każ tiegħek u li nippermetti li nnifsi nkun kurjuż dwar dak li inti qed tgħid għax naħseb li tant għandek moħħ vast interessanti plus li inti titkellem b'mod onest ħafna. Allura speċa kull ma ħanamel jiena ħansegwi lilek kważi minkejja li ħaniprova. Ħanejdek, il-fatt li jiena inġinier ma nistax inkun diżonest. Jien m'għandix bżonn eżaminaturi. Għax ir-riżultat ta' dak li nagħmel jekk hu ħażin jien mhux tajjeb. Jekk hu tajjeb, intajjeb, imta? M'għandix bżonn eżaminaturi jiena. Mela, nista' nsemmi ismijiet? Li titi sa imma. Mela, alright, nirringrazzjak ħafna. Min jena kelli ħafna studenti bħal Bassinjur li dilan hawnhekk tajjeb. U Malta kollha il-power stations, communications, telecoms kollha min jaħdem fl-ilma u insomma. Ġew l-Università Maja, jien ġejta Malta fil-1968, tista' taħseb kemm hemm studenti. Mela darba minnhom eċempilli Dr. Ray Fenek ta' ħal-Ormi. U għalli, hu paċenzi, għalli għax irid intella l-Gvern il-Qorti għax il-klinik fladjat li. Għetlu ma jima nafekx, fimt? Għalli għax għad mill-studenti tijek tani jismek. Għalli għax għat insiba diffiċli biex insib xieħat jieħu dina l-inkariga biex namlu dil-bicċa xogħol. Għalli l-studenti tijek għalli polema jibżax minnu, għalli dak ma jibża minnħat. Għetlu xieġi, għalli għak l-student, issa. Fimti ġifiri ċerti għaffariet t-gustu minn għawaj. Mux ma nibżam ħajja, nibżam minn kullħat, noqgħod attent x'nagħmelu. Qed l għaret ħan nżel semmis, fuq nżilt insomma il-klinik fejn kien hemm il-lada. Għanax Fejn pavi. Ok. Fil-pavi. Insomma, nżilt hemisfer. U għalli urini kemm ifladdja ħal-Ormi fit-2003, September 15 to 17. Il-marka fil-klinik kienet iżjed minn metru fuq mill-art. Tajjeb, ġifiri, ifladjat kollu ħal-Ormi bil-Marsa b'kollox. Hemmhekk kienu jmutu n-nies, Għalli għandi ħafna spejjeż, għandi ħafna hekk u nixtieq intella l-Gvern il-Qorti. Għalli x'taħseb? Qedlu all right, qedlu ngħinek.
Għetlu battu l-kondizjoni wahda jena, fimt. Għalli xinija. Għetlu ma tallasnix. Għetlu għalli settini opportunità biex naħdem klos ma ċerta nies, tajjeb, u sen kun naf Malta kif tiġi ġranjata. Għalli, urajta, kif trid inti, elmat nara. Fakkarni l-imsena t-najdu għaw? 2003. 2003, ok. September, 15 to 17 kien il-dilluvju. Issa, mela jina wahdi nżilt emmisfel u bdejt ovvjament għamil investigazzjoni, bdejt minn fejn Marsa, Kassar, ġifieri, għaxem l-outflow tal-floodwater channel ta' Wit l-iswet għandi kun jedu l-emmek, finta? Emmek jibqa tira saħat tart. Immaġin dik l-erja kolla. Issa, u bdejt minn emmisfel, l-ewel imxejta, u bdejt nistudja. Dħalt fil-mina, taħt għal-Domoro, u mill-ewel sibt, tisma daqxejta, 48 kolonna, iż-żom għal-Domoro Street, u l-kolonni il-bot minna u minnek, individualment il-kolonni. Allora d-debri kollu li jinżemil għal-ormi, ħattart u għek jieħel mal-kolonni. Emmek jisir dam? Mela. Emmek mitun nis. Allora dina, għajtjela bil-mixi, ovvjament. U ma kienx jitnaddaf? Ma tistax natfu, għax wans li tamel ix-xita u jeħlu il-kolonni tan nofs ta' taħt Domoro Street. Ma jisħat jitħol emmek, tistenna sa' kem id-dulu jaqa. Għax tista' teri emdadin, bażan. Of course, erqu n-nies. Issa, mela, u tlajt mbagħad bil-mod il-mod, miexi tlajt sa' l-ormi u bqattila sa' tart, nistudja l-ħin kollu dan. U li rajt, interessani. Tajjeb, u bdejt nagħmel l-inkjesta tiegħi. Waħdi, ninżel n-nota, nizzel n-nota, il-kamera tiegħi stess, ovvjament, waħdi dejjem waħdi, u l-bambin ħabni. Għax hemmhekk kien hemm id-dranaġġ. U darba minnu id-dranaġġ ola. U kien hemm xi biċċerija misfel insomma anyway illi dak li beda ħireġ minn taħt l-art kien abjad. Għax meta d-dem jisħallat mal-ilma kien hemm abjad. U marelli gejt rajt qudiemi eżatti il-kisra kif taħdem dal-marelli dranaċċi flowja. Ħaddu ritratti u ġejt konklużjoni li mħabba id-design li jagħmel xi ħadd. Isak vera tixtieq tgħidli u fl-istess ħin qed Iva, għax saqsejt min kien id-dizinjatur li hu l-arkitett ħadd marti jgħidli. Imma jiena had a good guess illi dal-perit kien taf inti xi ħadd importanti. Kien perit. Kien perit. Allura, u hemm inkejli kalibru tan-nies jien, right? Għanidlek certain plane. Il-kalibru tan-nies mhux kif jaħsbu n-nies ta' imma titmur tara xogħolhom kif inhu. U dak kien waħda mill-affarijiet li nkejjel perit kemmu kbir, fimt. U meta kalkulajt kif, pereżempju, l-ilma kollu li nieżel minn ħattart u għall-ormi jissabbat ma' right angle bend qudiem dak il-ħandu biħu records hemmhekk ukoll. Sena. Imma right angle, inti qatt m'għandek id-dawar l-ilma right angles, għax inti meta inti l-ilma ġej dak il-momentum kollu, jaqbad mal-ħajt. U jitla l-fuq. Għax l-ilma huwa incompressible, fim? Jitla l-fuq. Meta jisib l-oli, mbagħad jerġa' jimxi n-naħa l-oħra. Imma inti se naqqas il-head minn ħal-ormi għal-Marsa. Meta jgħid il-head hija il-momentum? L-oli tal-ilma l-head, fimta? Biex inti tmexxi l-ilma, hawnhekk irid ikun li jiżjed minn dak jedu l-head, tifhem? Issa, meta inti niżel l-ilma u tħabtu mal-ħajt dritt u jaħbatu mal-ħajt, dik l-enerġija kinetic energy tispiċċa potential energy. U tnaqqas il-flow. Da ħadd ma kellu idea il-hydraulics kif jaħdmu. U ovvjament ktibt ir-rapport tiegħi, dom xi xahar hekk nikdbu. U mill-lider jien tajt parir x'għandu jsir fil-futur. U kien ġej daw 48 kolonna. U il-floodwater channels għandhom ikunu kollha ħitan, iktar ma jkunu smooth iktar aħjar. Ħalli jkollok id-debri, inti il-ħitan ikun ċatt u jibqa' dej miegħu ma jeħlix. Da mhux hekk ta' kien hemm 48 kolonna ta' including il-kolonni li kien hemm Albert Town, Bridge ieħor bejn il-Marsa u l-Albert Town. Kollox ħażin.
from the point of view ta' hydraulics. Hawn hija superficialità tal-moħħ tal-bniedem fimta. Irid ikollok ċerta depth biex inti tifhem in-natura. Is-sitwazzjoni ġiet rettifikata biżmien? Issa iva. Imma wara 15 li daħal il-rapporti l-qorti, xi ħadd raħ. Wara 15 ġurnata nara pjanċi tal-galvanizzat. Imwaħli mal-kolonni biex għamluhom ħitan. Ikkupjaw li, ma importax taġi, mux għetnejt. Imma wara 15 ġurnata li da kien il-rapporti l-qorti, xaħat raħ u realizza. Ħarġu kontrat, waħluhom bil-viti mal-kolonni jek tal-konkrit tajjeb biex il-kolonni ma jibqux hemm. Għax issa ħitan, saru 4 ħitan insomma. Allora, mid-2003 sal-lum, għatma fladja faħħal ormi. I'm very proud of that, yeah? Ġifiri l-rima għandhom dovuti lejk? Well, in a way. Issa, mela, ħanidek l-istoria. Darba minnhom tibbat għalija Mary Louise Coleiro. Dik minn ħaq-ormi ukoll. Għaxin tippreżenta l-ormi. Issa għandikun kien hemm nazzjonalisti fil-gvern, imma kienet tippreżenta ovvjament il-Labour Party. Nispera tismaħħadi. Segwi, daj. Allora, insomma, jiena nżilt. U dajt maħħa, insomma, għalli għara, tittedinna xanna x'namlu, għanni proteġu l-ħar ormi. U di l-ewwel darba dajt maħħa jiena. Għalli għara, nizzinna ħafna nies, għara daqxej, sta' x-power, nizzinna ħafna nies mill-offiċini tal-gvern li kienu jaħdmu fil-Works Department hemmhekk. U kien hemm xi 40 ruħ misfel fim. Għalli inti tibża titkellem. Tara li, ma nibżax nitkellem, għedilhom x'għandhom jagħmlu. Għalli mbagħad immorru fejn trid immorru, carcade, nifollowjaw, kodinna x'għandna nagħmlu. U għedtilhom insomma, għon disperu qudiem il-klinik ta' Rejfenek, hemmhekk finta. U mbagħad qed nitlu f'karozza. Tlajna f'karozza, nżilna il-mars hemmhekk u bdejt ngħidulhom dal-ħadd irid jitneħħa, dat idu tittundjaw, kulħadd jagħmel noti. U kien hemm xi nies qalu li surpuri importanti telefon number tiegħek ħalli konna bżonn xi ħaġa nadwilek insomma. U qedtilhom dak li għandna bżonn. Issa. Telaq kulħadd u tibqa' Mary Louise Coleiro. Miegħi waħdi fin. U tħares lejja. Għadli surpuri għadli jiena. Għatma b'nem bħalek, għadli inti taf xi tgħid. Għadna nispera jiena. Għadli kif se naqbad nirringrazzjak. Għadli mhux tgħidli thank you jiena, għadli mhux biżżejjed, illa morru niklu fl-imkien, għadli mhux biżżejjed. Ħajja bil-Mary Louise. Għadli ma xi trid, għadli nagħlqek waħda. U mela kien ġessa bih immens, għax tant ikkonfondejta. Fimta? Id-rida tirringrazzjani. B'xi mod. Għalla għanna nqek wahda, għalla nqek wahda, għanna nqek wahda jien. Fin għannaqt il-presidenti. Interessanti li bniedem li huwa razzjonali u loġiku bħalek, xorta jsib ħafna valur f'tannieqa, per eżempju. Of course. Dak il-kliem li nistu nitkellmu, per eżempju, mal-females li ntqajt magħhom jien meta kont f'Iġġ l-Ingilterra, hemm dinjità kbira. U dak li għadek kemm qed inti huwa veru. Għax kulħadd li jiġi kellimni u jiftaħ qalbu miegħi fuq ċerti affarijiet li ntaqgħu magħhom, ma' bojs oħra speċjalment, fimta? Għax miegħi kienu jsibu wens kbir, fimta? U jiena kont nitritjom bħal fjuri, fimta? Anke żwieġ tiegħi. Iż-żwieġ tiegħi huwa jekk jien għandi fjura, inħalliha fjura. Mhux naqtal il-petals, qed tifhem kif tagħmel pornografija bil-Malti. Jiena kullinkwa tfajla li kelli. Qatt ma kelli waħda għax ma stajt naffordja żwieġ bil-Malti, fimt allura għamilt f'moħħi li rrid immur l-università l-ewwel biex inkun nista' naffordja tfajla pereżempju. Ħaġa waħda li għamilt imma kull tfajla li kien ikolli kulħadd kien jgħidli let's go Dutch.
Daċ, tafx tfisser. Kuħat ħallas. Nsejx tfisser l-żgur daċ, madonna. Kuħat ħallas tiegħu ġifieri. Għalkemm kienet jibsa, konna dela le, la inti miegħi jiena inti responsabilità tiegħi. U jiena ħallas lek. Tgħidli ma m'hemmx għalfejn, kulħadd jaħdem. Dejjem dinha, għax meta niżżewweġ jiena rrid. Inkun responsabilità tal-mara, tal-familja tiegħek u jiena rrid inħallas, mhux int. Jiena responsabbli tiegħek. Tgħidli, all right, għamilli pjaċir, don't argue with me. Inti anka fil-periodu tal-courtship xtaqt li dawk il-parametri jiġu jkunu part minn dik mid-dinamika ta' relazzjoni. They are still are. Dejjem kont u. Ġili tkellim ta' manis li għandhom perċezzjoni ta' dinja u relazzjonijiet bej l-irġiel nisa li huma differenti minn tiegħek fis-sens li forsi jgħidu lek inti laqa patriarkali f'dali qed tgħid. Iva ta' imma kien hemm ħafna affarijiet, pereżempju kien hemm nisa li qalu li jekk jgħidu r-raġel tagħhom pereżempju jridu jixtru żewġ bras u two pairs of panties, pereżempju, dan waħed mhux biżejjed. Kelli professuri jiena li il-mara tagħhom, pereżempju xtaqt tmur l-Awstralja. Jiena l-mara tiegħi marret l-Awstralja, t-tifla tiegħi marret l-Awstralja, marret l-Ingilterra. She's free kif tatnihom lili. L-libertà jiena tajta l kulħadd, including l-istudenti li ħadd ma femni. Issa, meta intqajt ma' riġiel oħra u nisa oħra, fimta? Da, pereżempju, Alla l-mara tiegħu jekk tmur l-Awstralja jibqa' hemm ta' għax li żewwiġt. Jiena meta intqajt mal-mara tiegħi, meta ġejt lura mill-Ingilterra, by the way, kienet daqsxejn xokk għalija għax meta tiġi għall-kumpanija femminili, tifhem, jiena mdorri, kelli problema qatt. Biex tispjegaw lil-min qed jisma' għax inti mort l-Ingilterra biex tistudja, mort hemmhekk. Ma tix naqbdu l-biografija u mbagħad naslu reġgħu lura n-nisa. Kif trid. Naqbdu għandna l-biografija tiegħek. Mela, Diet naħseb li tajb nitkellmu nibdew minn dik l-istorja li għat l-bieraħ. Ta' dal għallim meta kellek 6 snin li kien jismu Mr. Bonnici minn għalli. Bonnici, that's right. Ta' Mr. Bonnici. Tista' speċna għat li l-bieraħ għat li kien l-ewwel persuna li jarafni għat li ħadik għat li. Għalfej. Għarħantik il-picture kollha. Għana konna s-ġiwi. Għax jina twilid Bormla, għamilna għazġurnata ta' xwaqt id-dar u dadi u l-mammi morna s-ġiwi, insomma. Kien hemm remissa, nlabu ma' żwiemel, għadni nxom ir-raħa ta' Silla. Beautiful, U ġejna l-Birgu, insomma, u l-Birgu id-dar il-ħġiġ mkisser, niftakar xiena it-tiben fuq il-bejt biex shrapnels tal-bombi ma jaħbtux mat-torba tal-bejt, fimta? Kienet ċuċata, ma' insomma. Niftakar da kollu, Mbagħad nilabu fit-triq, mbagħad bdejt imur l-iskola. Kont imur l-iskola l-armerija tal-Birgu. U dak kien hemm insomma da Mr. Bonnici niftakar. U kien jarani hekk, taf inti. Kien isu jarani li daqsej deep jien kont nilgħab il-futbol bħall-oħrajn ta'. Imma kien minn il-ħomma kont nagħmlu kollox tajjeb kont ġib, insomma. U darba kien qalli ċal isma'. Għax kont se nibdel il-klassi niftakar, jum il-forsi nitla l-5, jum il-5 sa morx imkien ieħor, qalli isma' anke l-meftit. Qalli qed taraħ da s-siġġu u kellu s-siġġu tont. Qabel kienu tal-linja mit-tundjaw, isu da insomma ħanedwek, fimta? Ħanuża da, importa, nuża di. U rini, per eżempju, poġġastu waħ minn għalaw, għalli xini huwa dak il-kurva, għatlu dik tonda jien, fim? Mbagħad għamil li hekk ara. Għalli xini dak il-kurva? Għatlu għadaf tit-tonda jien. Mbagħad għamil għatlu dik ġejja kważi straight line. Mbagħad għamil li hekk, għal dik xini? Għatlu dik straight line jiena. Ġifieri minn hemm sem mara tara straight line. U da għalli ċal, għalli issa la tikber inti, fim? Tibda tagħmel il-mathematics. Li jgħidu calculus. Fej kulinkwa kurva jekk tieħu biċċa element żgħir minna tiġi straight line. U dak il-calculus kollu li inti titgħallem. Jgħataw dak by the way. U ħadd pjaċir bih. U mbagħad insomma l-għada ġie għalli għax aħna jiena kont il-mami kellha 6 tfal ġifieri, fimt? Allura l-boys 4 boys u 2 girls. Tista' taħseb. Bejnietna għasem għalfejn nilagħbu ma' ħadd, konna nilagħbu ma' kulħadd fit-triq ta' finti kif eżatt kif qal
il-Kummissarju tal-Pulizija, Mr. Rizzo, eżatt. U allora da Mr. Bornici rġajat li għall-isma ċal, għalli bżon il-linka. Għalli mi fejn tiġi l-linka. Għatlu ma nafx mi fejn tiġi l-linka, għatlu mal-Fortini, fejn dalla sal college hemmhekk, St. Edwards. Għatlu mbajtar ta' xew gżejr, għatlu mux tajba l-lek, għatlu ma tafjemu pesmu, konna naqsmu għana, noqdu labu, ta' finti. Għatlu jisu linka, ta' għalli ġib l-ftit. U l-għada tellat barmil miegħi ta' finti, u mlejtu dan imbirek bajtar ta' xewk. Unżilt, għatlu għaw sirra. U kif għaxarniħ fl-imkien, di l-edukazzjoni, fimti, għaxru mieda, u beda, mux l-inkaritu għarit jikkalerja xi drappijiet, għattifem? Għalli daj tebba. Għetlu nafi tebba jena, kont nafi tebba xil-mammi kienet taf. Li tebba zgur. Bħadju, il-mammi kienet tamlinna il-shirts, għaw xedulom bil-Malti, shirts. Shirts. Omos. Il-omos, bid-drappijiet tal-dar, ta' xisimum tal-parachutes. Jien kelli drappijiet tal-parachutes, għat ma kienu imorru. Madonna mi kem dbieħom dawk kullum mill-ġurnata. Military grade shirts by. U mela Mr. Bornici kien l-ewwel bniedem. Ma tassew, aħna nitkellmu fuq linka. L-bieraħ ma stajtx isib linkanti u bażikament batt it-tim kollu, organizzajthom, dorna dawra Malta u fl-ħar sibna linka li kellek bżonn. Thank you. Balik. U diffiċli veru. Ma nafx xi ma tħallx fejn ġes għamilt Battlordni. Kienet jibsa Kylie? Le, ussa. Naħatana ma stajx insib, anyway. Mawra salħadnu ta' Derek mux transazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, dak kien Mr. Bornici. Mbagħad jiena qatt ma kont naf nistammu l-università. Qatt ma smajt li stajt inkun tabib, surgeon, jew avukat, da ma smajt. Lif nisma' id-dockyard. Id-dockyard kemm tajba, kemm hija da. Lif dockyard il-hawn nieżla, ma konx naf. Issa on the other hand, jien ma konx naf jien. Meta da Bornici darba minnhom qalli ċal għalli mur id-dar, qabad il-borom tal-mami tiegħek. Għallu kejjilli ir-relazzjoni bid-diametru u ċ-ċirkonferenza. Jena mort id-dar. Bejn erġajdiri? The diameter, pi, ġifiri l-kelma pi. Asmajt. Kelma pi, kombinazzjoni. Issa, qabel ma ġejtint, kienem wieħed stedinni biex immur għall-event fl-14 ta' Marzu li tġi 314 u ħajamluħ pi day. Fil-kasa jgħamijaj. Anyway, u jena dejt inkejjel da. U ġej konklużon li jgħat tlieta. Iġvi diametru with respect to da u 3 times, fimta? U mort ferħana xsib 3 u kullinkwa relazzjoni għal-istess ċirku ġveru. Għetlu ser, għalli sibta, għalli proset, kemmi għetlu tlieta jiena. U għalli jitħaq, għalli proset, għalli mux eżatti, għalli 3.142. Għetlu għarrajt jiena 3.142. Għalli le ma importax, għalli bizzet 3. U dak kien Mr. Bornici. F'dak il-punt inti tbaħt li kellek però din il-kapaċità li ħadd ieħor ma kellux. Le, jien dejjem konfondut. Kemm naf jien, ma nafx. Ma kellekx riga ma xiex tikkumpara. No, dejjem konfondut. Ma kellek il-ħutek, le? Imma qatt ma konna nitkellmu fuq l-iskola. Konna nitkellmu fuq l-scooters, namlu fregatini, imma konna equal, di konna namlu l-films, film ta' flimkien. Tamlu l-films, Għax fi żmien il-gwerra, vera l-gwerra ma kien jaw xejn, konna namlu karti twalek. Ma namlu. Ġiri ħutek ukoll, għax inti wkoll ġej minn familja ta' nies li jibnu il-fregatini, l-opri tal-bahar vari. Fil-fatt għet mill-kodba tiegħek huwa fil-fatt dwar dawn l-opri tal-bahar u xek. Dan ġibtu ta' posta ġifieri biex. Issa da fi ħafna sketches għalhekk il-lingwa mhix hija limitata għal dak li rridina, fimtni? Da fi ħafna sketches. U da, tajjeb. Hekk. Tub. Iktar? Dak il-baħt price tiegħu mhux tal-kitba biss imma tal-sketches li għamilt jien stess, qed tifhem?
Dak kien Il-baħ premju għax anka fil-fatt meta tara t-pinġija tiegħek fin-noti tiegħek hija għandek id tajba ħafna. Hija xi ħaġa li wrid mill-minant missierek forsi jew minant it-tijiet tiegħek li kienu jagħmlu dat tip ta' xogħol. Hija interessanti, fimt għax meta jiena kont qed naħdem Azzju Fonds. Din hija storja interessanti wkoll, fimt. Kien hemm ċerta sikretezza bej dawn in-nies l-antiki, tifhem li ma jridux jiddevalġjaw dak li jafu huma. Anke d-dokker qed ma' ħadita jiena, ma isni qatt ma konfondietni jiena għax kien joħroġ il-galvu tal-fregatina, pereżempju, tal-Luzzu x'kien ikun. Toħroġ il-galvu fuq il-plataforma tfisser tpenġi il-frames tagħha, fimtni? Meta toħroġ il-galvu, ġifieri s'issa pinġejnija fuq biċċa karta qed ngħidu jew qed ħriġna l-forma il-ħall. Le, għax huma mhux biċċa karta kienu jużaw kienu jagħmlu trip life mal-ħajt, kważi full size, u bad inti ittija laqaġir biex tiġi sa biċċa karta kbira. U tpenġi fuqha mbagħad, fimta? Tpenġi kollox fuqha, mhux fuq biċċa karta le, full size kważi. Whiteboard oriġinali. Whiteboard oriġinali, that's right, fimta? U dak jien insomma kont ngħidu. Kien nhar ħepinġi, meta ma kunx hemm jien. Taw min jagħmel sorry, di. Imwet il-kalkara, iva bravo ħafna, del ċeppo. Ħonota di. Iva del ċeppo. Del ċeppo. He's very nice, very bright man, għadu żejr. Skużani tal-liftek, mela, kont tajli li hemm ċertu segretezza. Issa, u jiena, ovvjament, taf inti, mhux il-kurzita, the next step irrid nibdu waħda jienu, għabattu bdejt impenġi. U l-loġika kif penġi, m'hemm xejn differenti, titpenġi di, tajjeb, ħares li għajek, tajjeb. Issa jew iddur maħħa inti jew ndawwer rekat right angles. Ma titla' fuq ħares l-isfel, ħares l-isfel, tpenġi dak li tara. U jiena nara penġija kif inhi. Mhux hekk. Rajthom dak. Ma mhux kulħadd għandu l-kompetenza li dak li jara kapaċi jpenġih. Only if you don't try. Only if you don't try, or you won't know until you try. Fis-sens li kulħadd għandu dik il-kapaċità taħseb inti? Kulħadd għandu biża'. Kulħadd għandu biża'. Kif titgħallem dik hija naħseb is-suċċess li għandi jiena x'tallimt nitgħallem. Taf l-udejjek tal-tifel tat-tifla ta' jiena ilu ħafna għandu 10 snin għalin jismu. Qed lu għalin tikkonfondi xejn. Qed lu s-sekwenza kif titgħallem huma di. L-ewwel ħaġa biex titgħallem ta' x'inhija sekwenza. Rejection. Dik l-ewwel ħaġa li inti tħoss. Rejection. I don't want to know. Kemm bravo bro. Issa, mela x'għandek tagħmel biex toverkamija? Qed laqa, mur għamel xi ħaġa tħobb. Ma tagħmelix iżjed minn jum jekk jista' jkun fimta. Erġa' mur lura leha. Deqitek, you reject it, release it. Isqaw inti titwet lilek innifsek. Go back to it, even if you don't like it, and that's me. Go back to it. Even if you're scared and fimni. Mux għax nishtiq titkellem ħażin, ġenwinament ma fimtekx. Jekk trid tiktibili fuq dil-karta jtubgħat il-mors. Anke qed tfixxi taħtek ħanidu hekk. Anke qed tfixxi taħt il-biża'. Go back to it. Fimta? Għalhekk qedlek jien m'għandix bżonn eżaminaturi. Għax I don't mind inpixxi taħt bil-biża' jien meta nkun waħdi fuq il-vapori ta' I don't mind. It's natural, fimt? Allora, meta tmur u tibda the next step is familiarization. Fimta? It's rejection. Obey your instinct. Itlaq. Mura mux ħaġa tħobb, imbagħad go back to it. Imbagħad tiskanta, alla wara ma tifhimiex, dik li tara qudiemek tibda tiffamiljarizza magħha, fimta? Kif tibda tiffamiljarizza magħha, terġa' tmur għaliha xi darbtejt li meta tkun għadek żgħir, by the way. Rejection wara darbtejt lieta, you familiarize with it. L-età tiegħi irid imur xi sitt darbit lura. Iktar ma tikber iktar għar sir, fimta? Il-sistema tibda ta' finti, ma tkunx għal-absorption factor daqshekk. Mela familiarization. Huwa l-fatt li kollok iktar xtitlef fis-sens li meta inti tiġi rejected. Professor Carmer ta' għannek. Ta' għannek. Speċa ma tkun żgħar ma tiddejax daqshekk ta' għannek, status mhux daqshekk importanti għalik. Allura, bajdu dik għad nisofri minna sal-ġurnata tal-lum, sa' ngħidlek iżjed fuq għadi. Mela, wara familiarization, tiskanta tiħu pjaċir. Enjoyment. Kif tibda tiħu pjaċir anke biċċa żgħira ta'? Il-absorption factor titħol ġo fik
kurzita kbira, tgħid marri li kemm sabiħa dik, tibda tara sbuħija. U meta darba minnhom għamil 13 il-programm fuq television, bdejt nuża l-kelma kemm sabiħa dik, fint? Kulħadd jiktib li x'tara sabiħa fiha dik surful. X'tara sabiħa dik. Fimt dis-sensitività li tara sabiħa. Sabiħa. Mar għejt. Darba għamilt program fuq l-steering system ta' motorcycle, self-centering system. Kemm sabiħa di? X'tara sabiħa, biċċa sabiħa. Wara rejection, familiarization, dik il-biża telqet, qed tieħu pjaċir. Pup, f'daqqa waħda, absorption, understanding. Waqt li huwa dak il-mument li inti tara sabiħ ġifieri il-mument tal-absorption. Dak il-ħin. U meta għamilt xi exhibition, il-biraħ urejtek il-binary numbers għaw dak il-computers li urejtek l-ħar darba. Li urejtom l-ħar darba l-Waze naħseb. Għax by the way, il-biraħ ma ħanajt dil-aneddotu zaħir. Mela kif tlaqna l-barra jena u dili minn għandek konkludejna li l-Waze ħajċem pilli. U jgħidli 3 sigħat wara u jgħidli, l-alla jena istatat laqt minn hemm, mbagħad jgħaddu 3 sigħat u nirċievi voicemail minn il-Waze għax ħallejtu naqra miegħek u insomma u qatt jispjega li insomma x'għattu li. Ma kellna raġun li sejħel miegħek. Għax hu mid-dinja tal-mekkanika wkoll technical guy. Biġa ħadd pjaċir magħkom qed ngħidlek straight and plain, ġifieri. U aħna miegħek. Ħadd pjaċir għax fimtu ħafna iżjed minn li fem ħadd ieħor li femuni. Ħafna minnhom pereżempju mistoqsi what is systems of knowledge, naġru resta minn ofti tuħallak. Jina nsaqsi, għamil proġett li trid, meta qed għamil li trid, I mean it, għamil li trid. U kien hemm sitwazzjoni, technical project, fimta, tiftakarun systems of knowledge. Jien sa sekundarja tagħmel għamilt. U jien insomma. Mela, jiena qed il-kulħadd biex imur jagħmel li jixtieq huwa. Mal-mara tiegħi kienet talmu. Naf x'inhu. Issa, għamil li trid ifisser għażil il-professjoni li trid inti. U jekk għandek il-ħila bil-Malti sib li m'hemmx engineering fiha. Ġifieri teknika se ssib x'imkien. U darba minnhom ħanilek di, darba ġiet tfajla tissir soru. U di għatli surpula għatli għax ħadd ma jrid nagħmel, għatli xina reliġjuża. Kien hemm irid jagħmel ballet dancing. Kulħadd idhom ballet dancing żfin u reliġjużi, mhix tekniċi. U di miskina ġiet konform, kont nagħmel interviews, fimtien. Kont nagħmel xi 2000 fis-sena ta' ġifieri, 6 form kollha kien responsabilità tiegħi. U din insomma gustajta. U inti tifhimni issa mill-ewwel. Meta tara tfajla u ġuvni, tħares li għajnihom, tara l-innoċenza, jew tara l-brikkonaġni mill-ewwel. Ma taħrablek xejn. U din kienet tfajla sabiħa. Għatli xina rrid insir soru. U jina ġabdejt biex insir soru. Għatli ma nafxej fuq teknoloġija. Għatli ma, għatli mseti u inti, għatli insir soru, għatli ma ħal-s-sedla jasew il-knisja taħna, għatli min jagħmilha l-knisja. Min jagħmilhom il-qniebel. U bdejt bil-mod min jagħmel il-pulptu. Bedwet tiegħi għamlu l-qniebel u għamlu l-pulptu. Ma kenniex bennija fil-familja tagħna, ma l-woodware kien koll. Għatli tassewu, mbagħad titla min jagħmilha l-ostja jien. Għatli dak jien nagħmilha. Għatli kif tagħmilha jien? Għatli għandna pressa, ndaħlu x-xit dal-karti tal-ikela u jgħidu. Għatli kif tagħmilha saħħija mold maker, kellu kumpanija jagħmel il-molds. Brillanti hija wkoll. U dik tafasa u tieħu l-embossing tal-ostja, fimta? Għatli nagħmilha jien. Għatli spjega li daqsxejn kif taħdem għadik il-pressa u miskina tispjega li il-teknoloġi tal-pressa. Kull ma ridet tagħmel di tgħidli kif isiru l-osti tagħmilha stess, fimt? Għax ma realizzajx ta'. Mbagħad qalt li titħaqek. Qalt li surpula qalt li jista' nagħmel li proġett tal-ostja. Rid nitħaq xi darbtejn ma bdejt nħossni infantili vera kontent li għamilta dik iċ-xejn testi. L-ewwel li aħna fimnik iktar minn ħadd ieħor. Però jiena ħoss li probabbli fimnik iktar minn ħadd ieħor naħseb jien għax aħna vera provajna nifhmuk fis-sens li jiena tħalt għandek moħħi vera miftuħ, b'kurżità biss,
u nixtieq nifhem id-dinja tiegħek x'inhi. X'taħseb li kien jimpedixxi l-ħadd ieħor milli jifhmek? Huwa dan in-nuqqas ta' kurżità? By the way, ma komplenix fil-storja wara s-Sur Bornici, imma ma importax naqbżu. Ħaniħu nota ta' wara s-Sur Bornici, ħalli fidi ħammur l-għura għalija. Ħamplu di. Melina se nibda issa. Right? Se nibda. Minn du ġejt l-ura mill-Ingilterra. Żgur xa bdejna dik ukoll. Fimta. All right. Biex nirrispondi dik tiegħek. All right. Issa l-Ingilterra jiena l-Ingilterra, I did very well. Okay. U ma taġi biex neħu jobs. L-Ingilterra x'kont qed tagħmel? Minn bagħtek għalfej. Mela nkomplu fuq l-oħra l-ewwel, right. Fiex kilta fis-sekwenza. Le, Bornici. Mort id-dockyard. Mexxi inti issa nsegwi lilek. Le, all right. Mela jiena spiċċajt mort della sal-college. Thank you for having me on your show. Thank you. All right. Kompli għom. Jiena mbagħad mort della sal college. Hemmhekk della sal college follow jgħid. Sekundarja normali, Franċiż, Ingliż, Taljan, Malti, l-oħrajn kollha kienu jagħmlu ta' finti. U kelli bażi mhux ħażin, kont mur tajjeb ħafna fiha dak. Imma billi jiena id-dadi u l-mami, u mbagħad ħija l-kbir kien qed jaħseb biex imur id-dockyard, qed tifhem mar, infact. Ta' finti, id-dadi kien id-dejjem jinkwieta fuq għax ma kellux għal se jkollu pensjoni, dejjem kien jinkwieta, u isu rrid jistabbilixxi naf jobs. Allura jem dejt naħseb nagħmel bħal ħejja mur id-dockyard ukoll, fimt? U lil Brother Lewis kont qedlu brother qedlu ħammur id-dockyard jien. Għalli all right, ċal, għalli ma all right. U fl-eżami msomma ġejt tal-ewwel mid-dockyard ukoll. U għażilt electrical engineering. Hemmhekk bdejna l-dockyard school. Issa biex ma ntawwalix, għamilna l-ewwel sena engineering technology, u so affarijiet winding ta' kull mutur li għaw tal-elettru għamiltu jiena starters, mod kollox għamilt. Meta ġejna biex morru l-Ingilterra, jiena darba minnhom kont qiegħed fil-klassi. Importanti, U il-fan f'Diċembru jixel fuq rasi hekk, fimta? U ħażejt il-Bart. U hawnhekk għamlu pins and needles ta' finti, ħarist lej taħdejja. Kien jismu Mr. Alfred Aquilina, miskin miet issa. U għamiltlu hekk ara. Mela, Jack Smedley, li kien it-teacher tagħna tal-Ingliż, pull out. Is-Sumani, pull out. Għax li għatħat ma tkeċċin il-barra li fħajtina, għat ma għamil taffariet li jkeċċun il-barra n-nies, finta. Imma in-nies uffiċjal tad-dockyard l-Ingliżi kienu daqsxejn jimneħorhom għoli, finta. Veru kien hemm ma' min iridu jagħmlu hekk, jużaw disciplina, ma' miegħi. U jiena insomma qomt bil-wieqf qedlu Mr. Smedley, qedlu would you please explain to me why you're sending me out? Għal because you spoke in class. Qedlu well, if that's the reason, yeah, qedlu then I'm afraid that you're wrong. Qedlu I did not speak in class. Get out! Ġenġi l-kas. Qedlu se, I didn't speak in class. Get out! I questioned him, fimt? He didn't like it. U rriti kissirni. Għala jina, meta rajtek, mux se toħoda karozza ma' bulldozer, ġveru. U għem, ma staġ inkomplu, indunajt il-reaction tiegħu x'kienet, fimta? Unżilt it-taraċ u stennejtu barra klassi. Meta niżel kulħadd, qedlu Mr. Smedley, qedlu, this situation was like this, qedlu, you switched on the fan in December. I don't know why you did it, but I felt cold and I had been sending. I turned over to Mr. Aquilina. I shivered. I did not speak. Don't you dare talk to me. Insomma. Inkwetajt. Għax kien baqanna xi xarej biex imorru l-Ingilterra. Dak tisni 15 sena u nofs kelli, finta xaġa. Mela l-bambin li ħobni tajjeb, u da Jack Smedley jiklu xark. The fucking ending I did not expect. All right. Shark. Kilo shark. Kilo shark San Tomas. Jack Smedley. Dak li kien dak wieħed minn dawk l-awwiema tal-bajja ta' San Tomas li kien. That
saved me. And I haven't got that much of remorse. By the way, f'ħajti kollha għaw Malta, nista' nsemmihomlok, min għamilli b'satin fir-roti ħafna kulħadd miet. This is amazing. Jien għamiltlek il-misħuna u Ġibnilek linka, no? linka. Takarfina. Meta għamilt l-interviews għal promotions, pro iwaqquni għannejk. Marelli, direttur tal-edukazzjoni, nies high level li nazlu biex jamlu l-interview, pro onet, kulħadd miet. Però inti li għandek dal-moħħ xjentifiku u qed tagħmel daw l-istqarrijiet li spiex ta' It's true. U forsi qed naraw korrelazzjoni min jagħmel il-ħsara lill-prof Spule jispiċċa mejjed. Min dik il-korrelazzjoni x'tiddeduċi? Hemm xi fenomenu li mhux qed nifhmu? Naħseb jiena li iħosshom guilty. Ikoshom guilty għax jiena nġibhom f'pożizzjoni, fimtni, anke waqt l-interview. Li ngħidlek xi ħaġa, fimti, li you can't kollha nidhomlok jekk tridhom dawn l-affarijiet, nispjegahomlok, ninkwethom. Ġiju f'pożizzjoni fejn għax huma jkunu politically bound ma' xi ħadd ieħor, fimta, iridu jobdu the big brother. U minn għalhom se jitmel ħubija. Kif imma jħossu risponsi anke ma' minn tof għamilta dieta ġifieri mal-orisantu hekk. Ġiet għandek apptit tgħidilna hekk żewġ tistejjer tajbin minn tof l-orisantu. Inti għandek għat, inti anke ma' Gata Barbara l-tajt. Ħankomplu dik tal-edukazzjoni tagħna. Meta mort l-Ingilterra jien. Lele kif għatlek, thank you for inviting me on your show. Mort l-Ingilterra jiena, fimt? U mort Chatham, kont naħdem fuq secret coding machines, kont naħdem fuq armamenti, kont naħdem homing torpedoes, kont naħdem affarijiet. Secret coding machines. Yes. X'inhi secret coding machine? L-enigma l-Ġermaniża dawk li u Turing inti semmejtu kemm il-darba hawnhekk. Issa, l-użufrut ta' dawk in-nies kien kollu fir-Royal Navy. Kullinkwa fragata, destroyer, aircraft carrier, kella secret coding machine. Bħal l-enigma ġifieri qed ngħidu. Bħal l-enigma, ovvjament. Kienet KDF-7, ngħidlek li ma kienet ġifieri wkoll, Amerikana kienet. Li waħda kienet, sorry? Ma tafx bjent. Le ma ħalli aħna nsibuha u. Projt insiba ma sibtix, KDF-7 jekk tiftakar sewwa kien jisimha. KDF-7. Kienet taħdem għal teleprinters, insomma, dak kont. Kienu għal-uni ġo kamra bħal diex, kollox sekret kien, tajjeb. U kont nibda, kont numur ferħan immens, għax jiena kont, anki ta' unipaga ġi li rizet mill-oħrajn biex nedek il-veru, kont għad nizejre. U kont immasterjajtom daw l-affarijiet, finta. Imma tant kon proud li se kolli futur sabiħ li ma kien xek fil-Royal. Tista' spjegalna ma x'kien ix-xogħol? Ngħidlek il-magna kif kienet taħdem ukoll, don't worry. L-enigma kienet taħdem, isma'. Kellek l-ABC kollu. Tajjeb, f'kontakt qegħdin hekk. U mbagħad magħhom il-ftit il-bot kellek l-istess numru ta' kontakt. Imma dal-kontakt iwwajerat ma' ieħor. Wire. A mhux ma' A ma' C pereżempju, qed tifhem? U B ma' D, u B ma' D. Allura meta inti daħal letter A hawnhekk toħroġ oħra tinta. Ġifieri dak il-drum għandu l-special connection tiegħu. Issa, għalkemm tiġi komplikata. Immaġina bħal dawk għandek xi 3 drums wara xulxin. Jiġi l-kod tibdilha 3 darbiet u kull darba l tafa' sittra, id-drum jinċi għalek darba hekk. Ġi terġa' tibdel il-kod, kull darba li tikteb sabiħa ta' qed tapprezzaw. Immaġina jiena ta' 22 sena hemmhekk qed tifhem waħdi, nieħu pjaċir, hawnhekk mimli dal-affarijiet sbieħ. Mbagħad il-ħajja privata tiegħi. Għalfejn għażlu lilek imma biex ċoe lim livell ta' skrutinju kellek tasal lih biex daw jafdawk b'dan it-tip ta' xogħol. Għandi għabtit nikbi bienek il-veru ta' għasani dilek di. Mela jiena kont id-dockyard. U hemmhekk ir-riżultat li kont inġib ma kienx ekwivalenti ma dak li tawni il-practical work ġod dockyard. Ma tip ta' xogħol li tawk tagħmel ġifieri. Xejk, it-trid tawni bħal baħnan ġod dockyard. Per eżempju, sewwi T-boilers, inwaħħal l-incinerators fit-toilets tan-nisa.
jiena kont high flyer, fimtni. Imma mbagħad meta kont għamilt eżami għal diagnostician, il-kelma kien diagnostician. Jiena għamilt l-eżami s-soltu. Meta jibgħatu għalija. Għallu li għalli inta dejjem l-eżami, għalli ma stax intulek x-xogħol. Għatlu għalli ħedik żejr. Da diagnostician ġifieri. Wara li x-xogħol isir, jiena mmur nittjuni għal-kanuni, fimtni? Għalli ħedik żejr responsabilità. U poġġewni naħdem fuq insew l-amplifiers tal-kanuni, fimta? U kien hemm ħafna amplifiers storjat ħadd ma jista' jsewwihom. U jiena kont nsewwihom bil-mod il-mod ta' finti, u dejjem kont insib il-kaptu. Meta ġiet darba minnhom l-estimator. Dal-estimator għalli niftakar 12 shilling 6 pence. Kont jiena naħdem fuq xi xahar. Għax konna naħdmu bil-piecework dak iż-żmien kien taħdem u jħallsek tagħha. Mela, ħassa sikset mistoqsijiet fuq l-affarijiet kollha li għadha kif għadli. Mela, amplifier tal-kanun x'inhu? Meta r-radar jiddetekti aeroplan fil-bot, pereżempju, fimt, dak is-signal kun żejr immens, ma tistax għaddem kanun bih dak, fimt? Dak qed tamplifikah, kif qed jamplifikanna dal-mikrofon hawnhekk tajjeb. Biex minn informazzjoni tagħmlu powerful, fimta? U bih mbagħad iddawwar il-muturi biex iddawwar il-kanun. Il-kanun tippuntaħ li l-ħoss. Mux il-ħoss, li radar, signal, radio magnetic field, l-alla tiegħi. Radio magnetic field daw il-radar jaħdmu. U jamplifika il-radar. L-żball li jkun hemm bejn il-kanun fej ħares u target. Jekk jiena pereżempju del-kanun nħares lejk għal-issa tajjeb hekk. By the way, issa il-destroyer se jrejk dak jidħol il-gyros, ma tlaqa. Il-radar qed jgħid l-ajruplan qiegħed hemm. Il-kanun qed iħares lem, u għandi dak l-iżball. Allura dak l-iżball jiena inġalu jdawwar il-muturi biex innaqsu dak l-iżball. Sakemm l-iżball jiġi zero u l-kanun kun qed jispara li dak jaħdem l-automatic control system jien. Biex mhux persuna jkun qed idawwar, u hija hydraulics. Xi snin qed ngħidu dawn? Fin-1956. Fil-1957. 57. L-affarijiet li ħdimt fuqhom intom mbagħad intużaw fil-Falklands probabbli. Of course. Ma da isma' daw kienu affarijiet konfidenzjali li qed jien naħdem fuq affarijiet dan jiena ma stajx nitkellem fuqhom daw l-affarijiet dak iż-żmien. Kien hemm Maltin oħrajn li kienu jaħdmu fuqhom daw? Le, ħadd ma dik hija interessanti meta jiena kont anke darba minn mort l-università kont intqajt ma' xi ħadd Malti. Kienu offrewna. Tieħu degree, per eżempju, honors degree, general degree u ordinary degree, fimta? Kulħadd kien jażel ordinary degree. Li naf jien. Jiena għattilhom jiena nażel honors degree. Għalli l-modannu das kien fih xogħol dak. Ejja kulħadd jibża. Jibża mill-gvern, jibża xort niffelja. I didn't mind, you know. Kont nibża għax il-mami, per eżempju, jien qatt mettilha l-mami li kont mort l-università, għax jiena kelli reputazzjoni naħseb jiena, l-mami kienet tgħidli ta' li billi kien hemm ħafna Maltin imorru Soho u dal ħafna. Kulħadd ħaseb li jiena ħaddik ix-xelta, fimtni, u ma kienx sabiħa. Min kien jaħseb din dwarek? In-nies li kienu l-Birgu, per eżempju, kienu jgħidu imorru jgħidu ma dak sfratta u dak hekk u dak hekk. Jassumu li għax laqt l-Ingilterra mort fittex dik il-ħajja. U ħafna nis fitxu għadi, kux veru. Minti l-oppost fittex il-verda. Jek teżisti opposta dik il-ħajja, kienet il-ħajja di kontattejx inti fl-akkademja. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Iktar kienet id-dinjeta tal-familja tiegħi, ma rridx I didn't want to let them down, fimtni? Għax min ma konx naf ħmieġ bil-Malti, ma konx naf, kont naf iżboħija
Tommi u ta' missieri, ta' taħuti, kienet rikkezza kbira għalija, I didn't want to let anybody down. Imma meta ma smajt illi jiena għandi dik it-tip ta' reputazzjoni, kont ħatta li anyway, fimt, insomma, ma ċelħat iżer l-università jien. U darba l-mami għalt li xi ħaġa, insomma. Tela ma tela dak mhux veru ta' jiena. Għalt li imma jkuċ għalt li tħabbix rasek ta' għalt li ibni tibqa' mtita. Tela ma jiena qiegħed l-università ma. Anti ġa kelli first class honors, għad qiegħed l-università anti. Dik qiegħed l-università, għad miħalsek il-fuq, titla' tiġri lej missieri. Miskin. Għadlu għadlu taf li t-tifel qiegħed l-università u. X'inhi għadak għalla, dak jiġri, għalli x'inhi diġal. Inti qiegħed l-università, għadlu x'ku għedlu għandi first class, għad nagħmel PhD issa jinfim. Dak qabad jikpi. L-għada l-birgu kollu kien jaf. Fimni? Dik hija tip ta' ħajja li jibsa, jibsa. Imma mbasam baġġejt. Għalfejn ma ddeċidejt li ma tgħidilhomx il-ġenituri? Jenna forsi bżajt li ma nifejlja. Jenna. Isma, it's not easy għalija kienet ta'. It's not easy. Jena ħafna eħx sandwich għatma kelli ġuħta ġiviri, ma rix nesaġġera zina. Imma sandwich imdelka bil-butir, kilta u koll. Meta kelli landlady da' xie wiċċa tost bil-Malti, fimtni. Għax ma tanzi, imma mbagħad bdejt infendi għal-rasi. U l-esperjenza, ma nerġa' naqbdu naqra il-sekwenza tal-istorja tiegħek. Int kont qed tħoss li fid-dockyard il-xogħlijiet li kienu qed ituk minkejja li inti kellek konturi biċ-ċar li kellek profiċenzi ħafna minn ħadd ieħor. Kienu qed ituk xogħol minjali kważi. Allura inti eleġġejt li mur l-università. Tmur l-università barra minn Xtutna. Newcastle. L-edukazzjoni kollha tiegħi barra minn Malta, jiena ma Malta xejn. U Newcastle kif laqgħuk? Bellezza. L-ewwel darba kont tilek il-vjaħ. Kont naiv inti hekk, ġifieri qed nipprova nimmaġinak tasal fuq l-qadba tal-Università ta' Newcastle. Kif tikkonsidra li kien nifsek bħala l-attitudni tal-approċ tiegħek lejn dil-istituzzjoni x'kien? Le. Ħanejdlek, meta mint low levels u lay levels, jien għamilthom mingħajr time limit. Mr. Fairless li kien wara b'Mr. Bornici. Dak qed tlu jiena nixtieq immur l-università, għalli għamil low levels u lay levels. Għalta ma low levels, għalli għamil lay levels biss, fimt? Għatlu għamilhom low levels hekk. Bi pride biex meta niġi lura Malta jkolli xnuri, fimtni. Tifel kont ukoll, insomma ġuvni ma. Kelli bżonnhom. Għalli tagħmilhom a waste of time. Għatlu għamilhom u għamilthom sa għaddejt mill-ewwel. U għamilt lay level fl-istess ħin, fl-istess sena. U bat mort. U għax aħna x'namlu it-tielet A-level l-indumurna, sajma nġej. Ma nisma' ħaddieħor. Anyway, mort l-università. Issa dina biex nurik ma konx naiv, għax jiena intqajt ma' kullinkwa persuna, all right, come professjoni. Issa tifhem inti. Meta mort Newcastle mort li ġimgħa qabel jiena u tħalt kelli bżonn nixrob fl-xkun birra. U mort f'pub. U kont waħdi ovvjament u kien hemm mara u l-barman. Very nice. Kemm kontilek hemm? Naf, 5 sigħat sa kemm inżel. 5 sigħat qiegħed Newcastle. Newcastle ċatam. Nidħol dal-pub biex għattal-ħin, sa kemm immursib l-accommodation. U dara dil-mara, forse kella 45 years, xaħġa ġeja lejja bil-mot il-mot, ta' finti għaw aħna jena, s-soltu, għagġim, ntqajt maħum dol affarijiet. Għadda, hello, good evening, għattala, good evening. Għattali, you're new here, aren't you? Għattala, yes, jarfuk mill-ewel, ovvijament. Għattali, xinti tagħmel? Għattala, ġej l-università se nibda kors hawnhekk jien. Għattali, you like it Newcastle? Għattali, ġej jiena issa. Għattali, mela, you don't know our traditions, do you? George sem jedu. Għattala, no, I don't know. Naf li għandkom ħafna minieri, nżilt fil-minieri, ukoll, by the way. U, għattali, do you like my hat? Wara xiftitek? Ħares li il-kappell taħħa. Yeah, it's a nice hat. Do you like it? Għattali, yes, it is. Għattali, do you like the colors?
Tal-ħana dur ftit jena. Għantela, yes, I think it suits you very nicely, fim. U baqatli, do you know what it means? When a woman in Newcastle wears a red hat? Tell her, no, I haven't got this. Għatli, well, you see, red hat, no knickers. Tell her, be careful, you might catch a cold. Insomma, dik kien l-ewwel sitzijat li għamil John Newcastle. Ġiri, bqajt cool under fire hemmhekk. U x'inferixxejt fuq il-pija tas-soċjetà f'dak il-ħin? Ispiċa kien dak it-tip ta' approċċ minn mara kien differenti għat-tip ta' approċċ minn mara Maltija? Iva, ħafna. Jiena għandi dok fortunat illi id-diversità tal-personalità magħhom speċjalment femminili tajjeb kienu mill-limit sa limit, tifhem. And I handled the situation very nicely. Lasek. Nirringrazzja l-ommi. Għax ommi qalt li għamel li trid fajtek, fim ta' għamel li trid. U dika iġġalik ta' għamel li trid. Imma qatt ma tagħmel xi ħażin ta' mhux veru għax tħossok responsabbli. Subconsciously hekk ir-responsabilità li ħassejt jew il-brains li għandi jien dejjem iżint is-sitwazzjoni. Jien naħseb ma nafx mhux se nasal biex ta' konklużjoni għalfejn inkontek, però li nisnajtu li naf uħud oħrajn li l-ġenituri ħallewhom fil-libertà tax-xorta tiegħek u l-għażliet li għamlu meta ġew f'ċertu dilemmi ta' value judgments m'għamlux l-għażliet li għamilt inti. Taħseb li hemm xi ħaġa li hija marbuta forsi ma' l-influenza paternali tal-pa? Jista' jkun? Iva ta' naħseb ukoll għax id-dadi kien ikellimna anke l-mami, ikellimna mhux ta' tfal żgħar, fimt? U niftakar darba minnhom jiena bdejt inħossa għal-mami huwa d-dadi tiegħi kollu. Pereżempju, il-mami kienet imxiet mill-Birgu sal-imqabba bil-mixi ta' biex iġib lura ftit ikel milli kienu relatives tagħna jqogħdu l-imqabba wkoll siġġiewi, fimta. U di darba minnhom meta l-mami ġiet lura pereżempju xi statejta filgħod tmur blunnella, qalt li rad Bowser tal-petrolju, iħott il-petrolju fl-asta tal-pulizija fejn sabu s-sinjur il-Birgu. Fejn sabu? Is-sinjur fejn id-daħla tal-Birgu, hemm żewġ mini. Waħda l-mina tniżlek fejn sal-Lawrence mill-ewwel, mhux dik, l-oħra li ddawlek isa fis-suwar. Dik. Hemmhekk kien il-pulizija qabel. Fejn kien hemm il-bass qabel, imma naħseb int ma tiftakrux hemmhekk. Hemmhekk sabu s-sinjur għax kienu sarqu kalċi u sabu hemmhekk, allura jgħidu sabu s-sinjur, fimta? Dik hija. U niżlet id-dar, ġabet il-landa tal-petrolju u tellet insomma għand l-asta tal-pulizija. Għatlu officer għatlu t-nini zewġ galluni petrolju għax mandiġ biex nsarri l-għom it-tfal. Għalla ċet, għalla mela għunek nżommu l-petrolju, fimt? U marġit ija, fimt? Għalla li għamen ħarsa li għatlu officer tejte fil-għodin konta d-demina u rajt Bowser għotta unek, għalek għandik għandek il-petrolju, jek minnaw mattinix il-petrolju, il-Birgu kollu se jkun jaf li għandek il-petrolju, right? U ta' zewġ galluni petrolju. Id-nissieri, per eżempju, kien jaħdem ta' bookkeeper, accountant, anyway. Nasibu l-ewwel wieħed li ħarġ mill-familja tat-tradizzjoni tal-Fregatini. U kien jaqlaħħa normali. Kien iżomm il-kodba, per eżempju, ta' Karistu Zammit. Dan nies senjuri tal-lum, il-missieri kien iżomm il-kodba ta' Karistu Zammit ma' xinu, l-business għandu dak? Il-Honda, il-Honda. Ok, alright. Il-Honda. U anyway, anzi Karistu Zammit offri l-missieri. Għallu, bton, għallu hu l-importazzjoni ta' toffieħ. U missieri ma ħadiex. Marel, insomma. U darba smajtu, għet jikonfondax mandux pensjoni. U ġi għalli, taf kif kien joddom id-dadi il-kodba jek, imma za full scap. Tajjeb, pound sterling and pence. Wara xuxinek. Jaqbad lafis, kien jamelek. Kien joddom darbtej, kien jamelek. U jamelek. Daqsek fasta. U kien nizil laqlanz. U darba insomma mar biex jagħmel competition, biex jidħol mal-airport. L-airport kellhom l-accountants.
U dad insomma miskin ġi fetaħ qalbu miegħi, kont għad niżerjin ta' għalli dad, għalli ċal għalli ġa konfondejt għalli għax se nikkompeti ma' nies universitarji u accountants. Da missira qed jgħid lilek? Ivi. Tiftaħ qalbu kien inkwetat, għax ma kollx pensjoni, ma kollx xejn. U x'eta kellek inti? Naħseb 15 qabel ma mort l-Ingilterra naħseb 15. U għetlu leda taqtax qalbek għetlu aħna nġibu eżamin tajba aħna, intu kol, mux id-dadi taħna għetlu jena. Mela da jgħamil l-eżami tajjeb. U ġilura, ferħan, u ġi għalli sma di, u ġab il-ħija il-biru kolla, xħija kbira għu santi ikbar minni. U għallinna dal-klim, għalli mela tħalt emmek, u kienem xie 6 kompetituri, u daħal. U niftakar kien Mr. Akkulina kien jismu il-chief tal-airport, tal-accounts, niftakar marrendi għajt għalla xej. U il-test kien, ikkelmu ftit kif inti torn, kam għandek tfal u għek, insomma, u ma titieħ ftit sheets tal-karti biex joddom u d-diemu, fimt? U ta' għomlu, u dal-imbirek Mr. Akkulina għamel ekkar. Kellem il-xaħat, u rġa marfuq. U d-dadi għallu għawħa. Għallu l-esti. U ċekja l-answer u sabon li għu tajbinu. Għallu għalli importa għallu ntik settiħor ħares lek darba. Xeġi ta' għomlu ta' settiħor. U raħ jgħamilom. Dak bħaj ħares lek. Għallu ton, għallu tista tibda għada. Għallu għandek 80 lira fi xar u għandek pensjoni. Issa. U dak iż-żmien 80 lira fi xar kif kienet tikkumpara mal-bqija tal-popolazzjoni? Ara, 12 pounds a week niftakar jiena id-dockyard. 12 times 4, 48. Dak kellu 20. Dadi kien id-doppju tan-nies tad-dockyard ġifieri dak ta' mill-ewwel fimta. U bad bil-Mr. Akkulina ma kellux tfal. Ma Mr. Akkulina kien jaf li kien speċjali le f'din l-affari li kien jaf jgħod iktar minn ħadd ieħor li kellu doni matematiċi. Imma ma kienx jaf li għax tot biżejjed, ikollok xi universitarju tidher aħjaru. Imma ma kellux università. Infatti jiena l-ewwel weħbu li mort l-università. Kien irawwimkom f'daw l-affarijiet missierkom? Le, kien jgħidilna x'jagħmel, ma kien jgħidilna n-numri jekk kif jagħmel. Anki l-mami jiena l-homework tiegħi għamiltu bil-lampa tal-petrolju fil-flap tal-magna tal-ħjara ta' ommi. U ommi għastemminom daw ta' John, għastemminom. Per eżempju, ommi, xinti tagħmel? Qed nagħmel l-alġebra ma. X'inhi din l-alġebra? Tuża litri minn flok numru, ħana rejli. U nispjegala, per eżempju, X, A plus B. U darbettila xi tfisser, per eżempju, 2X u X squared. Just like that, ommi qabdida. 2X, ġivri, 2x is 2 times x. Jekk x is equal to 3, per eżempju, għandek 2 times 3. Imma x squared is 3 times 3, fimta? 9. Għadli, tajba, għadli, very nice. U jena sadattant nara l-loġika tal-mami tiegħi u tal-magna tal-ħjata u immasterijat il-magna tal-ħjata mill-ewwel meta mort l-Ingilterra. Ġifieri waqt li qed tagħmel il-homework fuq il-flap tal-magna tal-ħjata inti qed tara l-mekkanika U niftaħha. Tħares lura ma fuq dawn l-aneddoti li qed fuq il-ġenituri tiegħek. Taħseb li kellhom intellettu tipo li inti t-tifel ta' xi ħadd li diġà kellu IQ ogħla mill-popolazzjoni. Il-mammi tiegħi Guzman. U d-dadi Pule. Ġifieri aħna ġejna mill-linja oħra mill-lider. Fimti għandi teorija ta' fuq id-dinja kif bdietek. Id-dinja hija tonda. U mal-ekwator hemm isħana. Issa, l-evoluzzjoni li bdiet mill-bidu, ok? Meta jina kellimtek il-bira fuq l-enerġija u dalla l-NMBP u sar materja. Issa, il-possibilità li żewġ materjali ġew flimkien u reaktjaw flimkien kienet f'temperatura ġol Afrika. Issa, dik hija l-aħjar post biex tinkuba il-ħajja.
U ħasad il-ħajja li hemm ġol-Afrika. Issa, jiena għamilt osservazzjoni tajjeb illi il-nazzjonijiet li jgħixu bejn Ruma l-isfel u l-Ekwator, Ruma l-isfel. I'm afraid tanti hija easy l-ħajja illi m'għandhom bżonn bil-Malti ikollhom brains kbir. Allura l-annimali baqgħu annimali għax kull ma għandhom bżonn hunting and gathering, fimta? Ġalest li kelli jitla waħdu. U jekk tgħix ġol-Afrika u daw il-pajjiżi including Malta, fimta? Inti you can be a hunter-gatherer, you don't need brains. Għan nitkellem ċaru, right, porta. Issa, mela ġara, illi dawk il-brave people li twildu ġol-Afrika u għadhom hekk, m'hemmx Nobel Prize winner f'dik is-sektor, wieħed fid-dinja. Xiex minn Ruma l-isfel? Mill-Izrael hemm imma. Imma dik mbagħad kellhom l-influenza tal-Amerikani, taqgħod attenta. U fil-fatt huma parti żgħira tal-lut, l-Ashkenazis li huma eżatt kif qed tgħid. Soma, kompli. Mersa raġ ġara, kemm sabiħa di, fimta? Dak ir-reactions li qedlek relazzjonijiet hija l-iktar ħaġa sabiħa. Kif issi tista' tkun pjuttost kombinazzjoni di relazzjoni, fimt? L-evoluzzjoni saret. Imma ġara li l-bniedem sar bniedem, tajjeb sar xadina. Imma dak in-nies li kellhom dik l-ispinta daqsxejn żejra, avventuruża kif għandek int pereżempju tajjeb, titlaq minn l-Afrika u tibda tilha bil-mod il-mod. Kif tibda bil-mod? Issir il-kesħa, titbet il-qalziet. Titfittex il-qalziet, fimta? Hemmhekk tibda l-intelligenza. Kif iżjed tmur fis-sħana, inti titqatta kif qattajtin l-Ingilterra għalhekk kif fortunat jiena, bil-kesħa. Għalli toqgħod ġewwa. Tikkombina, tikkonsolida moħħok. Ma tmux fil-festi sa' San Lawrence, San Dominiku, minn Tovil, għandna kollha ġuġati. That's what we are, l-Arab, Libjani. Ta' tkexkix di, ta' imma ġifir meta iktar ma titla' sa' Skandinavja u Norway, fimt, hemm tibda l-intelligenza, għax inti jibesem, fimta, inti trid mhux hunter trid tkun, sa' tool maker, tkun inġinier. M'għandek choice. Allura hemmhekk iffurmaw. Mhux il-hunters u l-gatherers bħall-annimali, l-annimali issa nħu paċenza marġin weġġan nies imbagħad ngħidha tajjeb. Il-ħalq qiegħed hemm biex tiekol, mhux biex titkellem u biex tagħmel affarijiet oħra. L-annimali baqgħu hekk u jgħixu tajjeb għax ħalqhom jiekol biss, mhux ipaċ-paċ. U dak il-professjoni parasiti li jiena ngħidlek bihom. U d-dinja kollha llum marret żmerġ għax il-ħalq qed ipaċ-paċ, mhux jiekol biss. Dimma pero bħalissa timpax bċu jena u inti nistess, għet nitkelmu. Ejba, ma għazan t-għenjaw xej. Ġviri, alright, mela inti għattajt li min juża il-klim b'mod ħaxxej. Le, mux għaznajtek. Il-klim bis, ħallija. Meta titla mill-Afrika, in mandik bżon paċ-paċ, għax inti għandek il-hunters u għandek list. Toqta l-annimalu tiekolu. Fis-silenzju tagħmilha dik. Kif tibda tħoss il-kesħa inti, hemmhekk trid tibda inti. Issib l-odda. Dak il-proċess kollu fimtu. U forsi wkoll li huwa interessanti li qisu għandek raġun speċa jien meta niltaqa' ma' nies Daniżi, Svediżi, eċċetera, huma nies ukoll ta' ftit kliem fil-verità. Of course. Huma fil-fatt ġej wieħed mill-ikbar bib tiegħi in more ways than one, Derek li huwa ommu mill-Finlandja. Huwa bniedem ta' ftit kliem, huwa bniedem li jara fin-nies x'inhuma mal-ewwel ġifieri. Id-Daċ, ara x'għamlu bid-Daċ pajjiżu. Fimt ġifieri inti toħroġ evolvit fl-intelligenza mill-Afrika għax tmur fil-kesħa. Il-kesħa tiġbrok. Tisfurzak. Thank you. Tisfurzak. U bad jekk inti ma tagħmilix tmut. L-istabilità hija l-mewt ta' mhux il-growth il-mewt. L-istabilità? L-istabilità hija l-inerzja li twassal għal-mewt. Le, jekk inti kollok growth biss, dik tiġi avalanche instability dik, fimta? Sewa. Infak bombek taħdem. Imma jekk inti pereżempju kollok, kulħadd jibqa' ħaj bil-Malti, kieku aħna instabbli fid-dinja. Mhux hekk. Allura inti għandek birth, tittaħdem fil-ħajja tiegħek ma tmut. Dik hija żommlok stabbli.
U qabel kienu jmutu ta' 40 sena. Once the reproductive period is over, you die. Id-dinja m'għandix bżonnok. Fimta? Iġbir dal ħafna U ħmeri. dik kif tirrigwarda bħala xaġa sabiħa li qed ngħixu iktar xaġa tajba. Da kera, assolutament kera. Għax iffurmaw ħafna parasiti, professjoni parasiti li qed jgħixu fuq dik. Li qed jgħixu minn fuq il-fatt li n-nies qed jgħixu iktar. Irduna ngħixu għax jaqbillhom jagħmlu flus minn fuq n-nies. Però hemm ħafna inġiniera li ħalqu ħafna affarijiet biex jgħinuna ngħixu aktar. Fis-sensina rrid ngħix iktar. Ma taf kif għandi dik ix-xewqa li ndum ngħix iktar? Le ma Forsi jiena selfish ta' ġifieri. selfish, ma importax. Le ma importax. Naċċetta, le, naċċetta ma. Antik 150 sena. Issa differenza jien għandi 83 sena u nagħmel 20 sena oħra ħaj. Mhux jekk ħaj mhux għal tal-familja tiegħi, mhux għalija personali u x'għamlihom. I had enough. Fis-sens li Have you had enough? Għax ma istax nimmaġna kif xaħat bil-moħħ tiegħek biex tajjajja mill-eżistenza għandek univers x'tesplora. Le, mhix it's not a case. Bil-Malti, jiena għamilt kollox jiena tajjar ta' aeroplani, għamilt boti jiena kemm għandna Prim Ministru pereżempju għandu jott, jiena gawdejt il-ħajja tiegħi ħafna iżgħet minnu. U ibla għandu l-jott ma jużax, jiena għamilt il-fregatini kollha jiena, il-linef kollha li rajt inti jiena, l-armara kollha jien fimtna. Jien meta kelli diffikultà fil-professjoni tiegħi. Ma disprajx ta' mort id-dar u għamilt kollox jien. Minix niddisputa jekk kellekx ħajja tal-ġenna evidentament jiena naf iktar milli hija fuq segwaċ għax ser nafu xurxin sewsa. Jien li qed nistaqsi huwa fis-sens l-ewwel għad li meta tħares fajnej bniedem inti tkun taf u jien fajnejk qed nara l-avventura. Le, all right, l-avventura għad hemmhekk. Imma li qed nara fija nnifsi, ħanidwek fija nnifsi hija. Di tal-Iskandinavja, dan nies li saru intelligenti, dawka kellhom bżonn, daw l-professjonijiet, l-iktar ħaġa sabiħa professjonija Minnajra ma fimni. Umbagħad hunter-gatherers naqsu l-importanza tagħhom, imma għandhom bżonnhom ukoll, u daħlu l-farmers, il-fishing men, u l-agrikultura, u tool makers. Għax il-kesħa trid it-tool maker biex tibda il-shelter u l-protection. M'għandek bżonn xejn iżjed ġon. Tħares kif tħares, dawk huma self-sustainable. Okay? Imma mhux indipendenti mill-kumpanija tagħhom. Għax il-bidna ma ġixaw fid-dinja biex ikun waħdu. Allora huma kienu self-sufficient bit-trubujiet. Imma mhux self-sufficient mill-kumpanija, ma jridux jkunu indipendenti. Jiena pereżempju jien self-sufficient. Imma qed pjaċir magħkom minix indipendenti minnek sinjorina, ma rridx inkun indipendenti minnek ton. Imma marġ indejja, għam self-sufficienti. Dan nies li saru intelligenti, li saru inġiniera bil-veru sens tal-kelma. Tajjeb, dew jagħmlu prodotti għax qed jieħdu pjaċir jagħmluhom. Pereżempju, jien da kollu nagħmlu għax naħu pjaċir nagħmlu. U l-inġinier, għod attent naw ġone, l-inġinier nagħmlu sul-farina jiena biex meta tkun il-kess ħankun nista' nqabbad in-nar u kien xi waħda xi ħadd tagħmel belatija. Inti sul-farina biex tqabbad il-gass. Sfortunatament imħabba il-ġid li ġabu daw il-professjoniet li jett, trabbew ħafna professjoniet parasiti li għaxum fuq darhom. Dawk kienu il-hunters imorru jippoċjaw farti taħat ieħor. U dawk irnexxielhom jagħmlu l-kriminali li għandna Malta. Ara l-professjonijiet ta' dawk il-kriminali semmej f'dil-podcast inti. U għedin prezenti maħna u koll. Mill-li ma familji ġejjin. Kolla ġejjin. Avukati, tobba. You see? They don't come from farmers. U dik hija xi ħaġa li jekk inti dawk il-basic professions li ħarġu mill-kesħa, dawka ipproduċu żejjed ma mitux il-prodott tagħhom u dak. By the way, dak ma sirx il-kelma accumulation. Għax li kelma tista' akkumulaħ. Għax jeħżien. Dak irid ikomplu jaħdmu. Imma l-inġinier jgħinuna naħżnuh li kell jgħinuna noħolqu. Ma tibda dal-problemi. Hawnni. Freezers u. Thank you, hemmhekk bdew mbagħad. Joħorġu professjonijiet parasiti. Issa qed tgħid li jekk qed nifhmek sew, issa qed tgħid
milli qed nifhem. Li speċa forsi meta għaddejna għal perjodu fejn il-bniedem sar iktar agrikolu bdejna nifformaw f'soċjetajiet ħafna kbar u l-poter politiku irid jibda jiġi negozjat hemmhekk li beda il-ħażen tal-bniedem għax. Sissa kien hemm il-gold standard. Ħanġu riċenti mal-għal tajjeb. Fimta di tal-kesħa. Le, li l-istress jisfurzak toħroġ laqwa mek nifsek nifhemha. Kif qed inti issa hemmhekk żamm l-istabilità il-gold standard għat-klassi tat-tribù kienu naturali. Ma setux jagħmlu fictitious assets. U l-inġinieri kienet parti mill-asset meta inti jkollok pajjiż, il-wealth tal-pajjiż jiddependi kemm għandek debijiet u kemm għandek assi fil-production, tista' twiet il-production konkreta imma konkreta, mhux civil service aw social services jew reliġjonijiet, dak kien jiġifieri il-wealth tal-pajjiż. Issa. Imma l-inġinier fottewh għax dak il-prodotti li kienu qed iżomm eżatt kif qed tgħid inti. Ivvintaw il-flus. Kif ivvintaw il-flus? Tista' takkumulhom dawk. Il-prodotti li kien jagħmel l-inġinier, il-bniedem, death is stable. Il-prodotti li jagħmel l-inġinier kollha jirrastjaw, karozza tirrastja, dak ukoll death. Għal dik iżomm stabbli għall-produzzjoni. Kif imbagħad ivvintaw il-flus u jipprintjaw il-flus, hemmhekk tipprintja kemm trid u tibda tiffidja fil-market. Il-politikanti speċjalment reliġjużi, fimta? Dawk is-social centralized societies, nedilhom jien, fimta? Il-parasiti ta' soċjetà. Dawk jixtu jgħixu, għax għandhom il-poter bil-mod iggenjaw. Għandhom il-poter li jagħmlu l-flus, jipprintjaw il-flus, u issa il-gold standard telaq. U dal-ħafna proġetti li qed isiru, including li ju. Kulħadd sar kolinkwa politikant li naf jien huwa tal-lab Mintoff, Kullaġ u Edi Fenergadami, kollha tal-lab mezzola, fimta? Kulħadd jittallab fejn hemm il-printing ta' flus. Għax ikun qed jittalbu? U ejja kamon, ovvja, meta aħna ma nżux mexu għedna, kolinkwa Malti kien korseru pirat. Issa, l-Mintoff biex taħtu bil-biżat ngħidlek sejt and plain, jagħmel beka Mintoff ta' meta telqu l-Ingliż l-employment li kien baħħaru sewwi drajn il-Maltin mar il-Korea beda jġib daw l-affarijiet li kienu jagħmlu taħt il-Koreani għax ma jafu s'jaqbdu jagħmlu bin-nies, dawn huma l-brains tal-politikanti tagħna u tal-Arċisqof. They cannot run a country. Issa meta Fenergadami x'għamelu? Ra fejn jista' jgwadanja mal-Ewropa. Imma kemm aħna tajbin, mhux veru tajbin l-Ewropa? L-Ewropa tipprintja l-euro. X'tagħmel imbagħad bihom? Tiddeprixjahom death, tara death, jekk inti l-euro ma tagħmilux depreciation jew tolli l-ħajja, it goes unstable. Issa qegħdin fidejn il-kontratturi dal-flus kollha u ma jafu fottuhom lill-inġiniera, issa għax daħlu n-nies tal-flus. Qed jagħmel flus x'għamlu issa, il-kontratturi issa qed jiġbu l-flus tal-karti u jibluhom mal-għal ħasil tal-flus, jaħdu l-art għalhekk Malta sejrek fejn sejra. Mhux il-Prim Ministru jikmanda ta' jew Mintoff jew fintni. Nifmek. Però mela, tħall fuq ħafna għafast ħafna buttuni. Ejwa, I'm afraid. Tal-organi. Mela, ħanibda minnaw. Mela, id rigwarda il-politika bħala xaġa intrinsikament ħażina? Yes, of course it is. Of course it is. It is a grupp ta' nies illi raw niċċa fejn jistu jirbu l-nies u rikbu fuq dak il-bandwagon. Però meta jkollok soċjetà b'ħafna nies fiha, b'ħafna interessi, b'ħafna resources jiġu managed. Mela jiena sajjiet u nixtieq li l-interessi tiegħi jiġu mħarsa. Mhux hekk, imma gruppi differenti għandhom interessi u motivazzjonijiet u inċentivi konfliġġenti. X'għad irid jinnegozjahom daw il Iva, ma għax tħanna fiha u qegħdin fiha, ma jfissirx li tajba. Le, u jien mhux qed nagħmel value judgment, jien qed nipprova nifhem inti kif tara u forsi tispjegali wkoll ir-reżoluzzjoni kif taraħħa inti x'inhi. Le, ngħidlek kif hija, mhux santik soluzzjoni, għax issa tħanna fiha li there's no return. Jew forsi tista' tgħidli
flimma punt, kif nifhimha jien, hemm punt fej ikun hemm massa tant kbira ta' nies. Naslu dwar critical mass fejn l-interessi ta' daw in-nies tant ikunu komplikati u konfliġġenti. Tant ir-riżorsi le żomm jiena l-art irrida għall-ġnien, le jiena l-art irrida biex nagħmel 4+1. Le jiena l-art fis-sens hemmhekk qed niġu f'daw it-tensjonijiet. U l-politika l-mer kif nifhimha jien għodda ta' biex nirriżolvuhom. Ħares lejha sewwa, right. Qed taraħ l-odda li għandi hawn. Qed taraw dal-kodba li għandi hawn. Qed taraħ di li għandi hawn. Di ġibta tapposta. Biex inti tħares lejha sewwa. U tgħid li ċalipu leha jaf se jġibu daw centralized human systems. Għax telqu minn dak il-kwiet tal-univers li jiena naħdem fuq. U jiena next il-ħajja li għax marriċ nidħol f'dik għax naf illi tagħmel x'tagħmel se jkollok tagħmel x'tagħmel. Se jkollok xi ħadd li jidħollok minn hawn jew minn hemm. Important nispjegalek hekk ara. L-ewwel ma ġew wara li bdiet il-Big Bang bdew il-pjanti. Isma' il-headphones qegħdin komdi għax ishom niżlu ftit. Right, sabiħ. Grazzi tal-segwu, grazzi tal-sostenu dal-appoġġ kollu, mod ieħor li tistgħu verament tappoġġjaw dan il-podcast huwa billi tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizzi ta' dawk l-uħud li jirreklamaw fuq dan il-podcast u dawn l-azzjendi li tuna tant sostenu ma' Derek Meats 9986-6425, il-Hungry Hippie, il-Browns, l-Apex Media li huma speċjalisti ta' l-SEO jekk qed tipprova tirrankjan b'xi mod fil-Google qed tipprova titla' ħalli meta jfittxu pereżempju John il-King jitla' wiċċi. U jekk għandkom bżonn għal daqstant xi xorta ta' konsultazzjoni dwar ħwejjeġ bħal daw Apex Media huma nies kapaċissimi. Aktar minn hekk grazzi wkoll il-Vini Capricci, il-Maple, il-Kutriko, il-Garmin, grazzi l-ECAB, Stretta u Teatru Malta li kif għattilkom fil-bidu bħalissa titellaw dik il-wirja dik is-siġra f'nofs ta' triq. Ħankomplu oħra jien u ċali Pulem. Mela, konna nitħaddu fuq il-politika, biex dina għamilt il-punt li meta jkun hemm ħafna critical mass ta' nies b'ħafna interessi differenti, risorsi differenti li għandhom bżonn jiġu maneġġjati, mbagħad għandek politika barrani, foreign policy, ninteraġixxu ma' gruppi ta' nies lil hemm minn dan it-territorju, speċi l-affarijiet ikkomplikaw naqarruhom. U naħseb li fil-fema tiegħi l-unika mod li nistgħu daw id-dimensjonijiet kollha inġestuhom huwa billi nużaw l-odda tal-politika. No, forget it. Kif territorju b'daw l-affarijiet daqshekk komplikati wieħed jista' jasal għal xi xorta ta' armonija mingħajr il-politika? Ara ħalli il-Big Bang ġabet materjali li ma differenti, hemm xi 130 għandikun issa ma nafx kemm insomma qabel kif iż-żmien kemm 110 għandikun kibru. Iżda dawn materjali daqsxejn differenti. Issa kif jiġu kontatt l-elementi u qed ngħidu tal-periodic table. That's right, dak huma. Issa dawk għandna biex naħdmu. Kif dawk ġew flimkien kien hemm reazzjoni bejniethom u reaction. Il-reaction ġabet il-pjanti l-ewwel. Issa għawar, il-pjanta u s-siġra hija self-sufficient, għax il-roots tagħha itu għax tiekol. U l-leaves tagħha, l-evoluzzjoni, iġib ir-raġġi ta' dak li jiena ngħidlu ta' finti enerġija tajjeb. And that's true. Issa, mela dik il-foresta ma tistax tgħid li there's anything wrong with it, in-natura għamlitha l-foresta stabbli. Stabbli ħafna tmut u żerrija terġa' tibni. Issa, mela għamlet soċjetà għaliha, imma kull siġra hawn importanti hija self-sufficient. Mela, ma kienx hemm overheads u parasiti, m'hemmx parasiti tas-soċjetà, hemm forsi tiġi n-naħla, tikkattara, issa wara il-pjanti ġew l-annimali.
Issa l-annimali, ma u paċenzja bija ħan użaħ, ħalqhom użaħ biex jiklol. Ma użaħ biex jitkellmu. Allura saru, dak li saru l-annimali, u għadhom jittrajvjaw normali. Issa, l-annimali għandhom tribujiet għalihom, għas jitħaltu, jiklu xuxin. Għadik hija l-ħajja, jiklu il-pjanti, jiklu l-annimali. Issa, għandhom s-saqaj, imma ħanerġa' ngħidha, right? Ħalqhom jużaw biex jiklu, ma jitkellmux. Mela, jgħixu familja, normali. Ara kulinkwa aspett ta' annimal, l-speċi edha hemm and they're thriving. Aħna qtilnihom l-annimali, u mbagħad il-foxes jiklu il-rabbits jinżu dak il-somma l-liġijiet. Mhux aħna esklusivament konna li qridna ċertu speċi, kien hemm ċertu speċi li mhumiex sostenibbli wkoll. In-natura, that's right, in-natura. Issa, kif ġie l-bniedem u ġew the basic essentials, kif qedlek l-omm hija l-isbaħ ħaġa li hawn fid-dinja. U mbagħad l-oħrajn kollha insomma tajjeb. Ġara, dawn qas kellhom għalfejn jitkellmu, kienu independenti mhix bħala tribu iż-żgħar għax ma kienux indipendenti. Self-sufficient bħala tribu. Imma jekk jikberu tribu, mbagħad jibda jinqala trabil soċjali. Din hija l-critical mass li kont nistaqsik dwar fil-fatt. All right, issa. Is-suċċess tal-ħajja ġol Afrika, ħanerġa' nibda mill-Afrika tajjeb, hija tribu iż-żgħar illi jkunu iżolati minn xulxin għax id-dinja ma kellix communications, ma kellix vapuri, ma kienet automatically hekk. Dik damet over 200,000 years. Għalkemm kienet stabli ġifieri dik il-ħajja, l-irġiel kienu jmutu ta' 40 sena, in-nisa reproductive period di għamil studju ta' ħajjin personali. Fimt, ommi kienet iġib it-tfal kull sentejn. Issa jfem sewa senejt, fimt, city life u rural life. Mara u raġel puri, tajjeb, is-seks ma jużawx għal-pjaċir. Pall il-junfanti, kull 5 snin, ma jirsax liha meta jrid il-junfant, meta tiġbdu hija fjura, fimtni. Imma, hekk għandna l-irġiel, ommi u il-mara kellha 8 tfal, kull sentejn. U very logical, għax tinnamra da xejn mal-mara u mbagħad għandek 9 xhur pregnant, tista' ma taqbad pregnant mill-ewwel, għandek kważi sena, u mbagħad tredda, għax qabel kien tredda kemm sabiħa ta' l-ħajja. Għandek sena, it-tifel irid il-mara, sider il-mara, taf inti, għax hija iġġor li kelmaħa, sobiħa immens l-affari, għax hekk l-aħjar fin-natura, l-omm iġġor li kelmaħa, tgħaddi sena, it-tifel jibda jimxi, imur forsi daqsxejn il-bot u jiġi r-raġel jerġa' jimmejtjaw ikollhom jiġi dak is-sentejn din. Issa, il-perjodu riproduttiv ta' mara normali on ir-rural base, meta ngħid rural ma jfissirx ċwieġ naturali, kollu sabiħ, kollu dinjituż. Fimta, il-mara għandha perjodu ta' riproduzzjoni bej nagħtu 15 sena, 18 sena, sa 40 sena. Għandha 12 tifel, and that's exactly il-Maltin x'kienu jbibu. 12 tifel. Issa, x'irrikjedi? Dak ifisser pensjoni għal-mami, għad-dadi. Tajjeb, kulħadd jgħix kif irid. Kellhom kollox li għandna aħna mhux bil-flus imma bil-familja. Iċ-ċentru tal-familja kien iti kollox pensjoni, entertainment, toħorġu fl-imkien, kompanija, politika, il-Prim Ministru kien ir-raġel u l-mara. Il-Papa kien ir-raġel u l-mara. L-altar kien il-mejda tal-ċina. Il-qassisin kienu it-tfal. Jiklu fl-imkien, l-ostja fl-imkien, jitolbu fl-imkien. Yeah, it's beautiful. And that is what was Paul. Kif daħlu dan nies illi ħalqhom meta jintuża biex paxbxu. Tajjeb, dawk raw illi għandhom ċerta omnipotenza għax qed jidhru bravi għax ħalqhom mhux qed jużaw biex jiklu biss. Għandhom power fuq ħaddieħor bil-illużjonijiet. U l-illużjonijiet mbagħad bdew jiġu impenġijin bi vokabularju, int għandek vokabularju sabiħ immens aħjar minn tiegħi, u nammirak minn dak, imma ma naħsib li tirbaħ l-imbagħad from the logical point of view, fimt? Absolutely. I will pass on that fucking challenge, for sure. Fimtni, inti ma toqgħodx waħdek, inti tiddispra waħdek, inti tmur tagħmel it-tatu ma tkun waħdek. Jien ma nagħmlux, jien m'għandix l-ebda tatu fuqi. Fimtni? Jiena mort l-Ingilterra, you couldn't stand it the way I stand it. Għax inti għandek użufrutt, fimtni?
differenti minni. You are a social person. Kont ħafna iktar. Bizmin tal-limt. Of course, yeah, right. Fis-sens li jina u kol mort noqgħod l-Ingilterra, meta kont żgħir, u mort propju biex nitgħallem inkun lilin miċriki soċjali li jena naf. Ġifieri naf li hemm ċertu ta' hemm ċertu faċilità fiha li toħroġ minnek affarijiet li mhumiex daqshekk taġita lik. Issa jiena dik ipprattikajta għax meta kont Newcastle tajjeb, l-ewwel George Chatham jiena kont waħdi. Secret coding machines, kont l-istonku tiegħi mimli bil-ferħ ngħidlek tajjeb. Imma kont soċjali, għara bdejt nara l-Imperu Ingliżi jinżel sa nagħmel jien u mort l-Università. U hemmhekk ma kellix flus, u mort id-debating chamber. Hawn issa ħalqi qabel kont nużah biex niekol jien biss. Tajjeb. Hemmhekk rajt debating chamber, Oxford University, nżid kemm il-darba Oxford u Cambridge, mint ilma ħanipprova mela mort u bdejt nitkellem fil-debating chamber. L-ewwel darba li tkellimt xtaqt l-artiblani. Imma mbagħad ma nkwetaj xejn, mort nara x-xogħol ta' Churchill, Abraham Lincoln, I'm not a simple man ta'. U għamilli kuraġġ għax Churchill u Abraham Lincoln bħali eżatti kienu jagħmlu il-speechi jippreparawhom kienu. Għad Churchill ma u dak is-sigaru li kellu, dak kien fictitious bħal omnipotent u l-bowler ħadd li kien dak biex Parti mix-show. Parti mix-show, thank you. Allura, meta l-ħalq, John, jiġi użat biex titkellem u tagħmel affarijiet oħra, hemm tiġġenera nies illi jibdu jirkbu is-soċjetà, jiċċentralizzaw l-affarijiet għax jaqbillhom hekk, fimta? U jkunu parasiti tas-soċjetà sempliċiment għax il-ħalq qed jitkellem. Però la darba aħna bnedmin u għandna din il-fakultà tal-lingwa sa li nitkellmu. Li qed nagħmlu, pereżempju li qed nagħmlu jiena u inti bħalissa inħoss li għandu kważi dimensjoni politika with a small p. Le. Ħanispjega naqra it-tifsira ħej. Ta' dak li qed ngħid. Fis-sens li aħna hekk qed nitkellmu fuq isma' forsi din is-soċjetà kif inhi organizzata bħalissa ma tagħmilx daqshekk sens għax qed nagħtu poter lil nies li bi kliemhom qegħdin ibiħulna l-illużjoni u jingannawna. Allura jiena nħoss li meta aħna qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet kważi qed nitlu f'dibattitu ma' dik l-idea. U dik fil-fema tiegħi hija relazzjoni politika bejn żewġ ideat. John, you're absolutely right. Qed nieħdu pjaċir miegħek għax ħadni lura iżjed minn 60 sena minn ħajti, dan huwa d-dibattiti li kont nagħmel Oxford u Cambridge u għadhom jagħmlu llum u Newcastle qatt ma nagħmluha u Malta di. Qed nobdu ir-regolamenti tad-dibattitu tajjeb maħniex ninterrompu l-xi una. Fimti? I'm very pleased about that. Imma l-punt huwa illi jekk xi ħadd minna at the end of this debate ma jmurx jitma' lil minu fqir. U ma jmurx jagħmel xi prosthetic aid bħal di u bħal di u bħal din nagħmel jien fis-silenzju. Li nkunu għamilna ħu paċenzja ma rridx inweġġek in anyway tajjeb entek biex inti tagħmel xi ftit reklami, dawk qed jollu l-prezzijiet tal-maratieri ma tmurtix il-laħam biex ħallas ftit lilek. And that is all we're doing in this podcast. We're not doing no more than that. Okay? Iġviri inti għattajt. Fil-fileta naħseb naqbel miegħek. You've got no choice. Fil-sens li, mela, nista' ninvertija dil-ħaġa, sewa, li jekk ikun hawn nies tal-kompetenza tiegħek li kapaċi joħolqu odot ta' inġinerija brillanti bħal minti kapaċi inti. Però tnejn minn nies li qegħdin fuq ix-xandira qed jgħidu smandi għodda vera tajba mela ċali taf kemm hu kapaċi tlaqna noqtlu s-suwed biha. Qed tifhimniex qed tgħidlek jiġifieri aħna bil-fakultà tal-kelma tagħna qed nippruvaw niżguraw li l-odot li toħolqu intom l-inġenieri jintużaw għalanijiet biex l-esperjenza suġġettiva tal-bniedem at large titjib. Of course, that's my intention. Imma ħanerġa' lura l-bniedem. By the way, l-ħamman t-derek mux għoli.
Skużani, kultant kolli britnet. Le, ċajta ftit. John, issa ħan iġu lura, jien għamilt xi ftit xogħol il-Monsignor Azzopardi, all right? Mort kellimtu u tani il-faċilità nagħmel rid biex ngħin lin-nies li kellu huma. All right? Issa prosthetic aids jiena daw kollha entom l-isptar biex ngħin in-nies fis-silenzju ma hawnhekk ħalqem għaluq kien, il-ħin kollu ħalqem għaluq da. U għendhom għax ħalqi. Issa, meta tiġi biex tgħin in-nies, ma tenhomx għax tidhom morru tolbu. Ma tgħidulhomx fil-meeting tal-politika, fimt? Għax hemm jiena mort kulinkwa knisja li hawn fid-dinja morta jien, fimt? Jiena mort knisja evangelista u affarijiet oħra. U dak li raj kien mass hysteria. Jiġifieri min juża ħalqu tajjeb bl-intonatura kif għandu bżonn. Pereżempju jgħidu Mintoff li kien orator, x'ismu Kapaċi, Hitler kien da. Għalija l-ebda wieħed minn dan nies li jiftaħ ħalqu miegħi ma nammiraħ, tajjeb, għax ninnuna eżatti il-fini tiegħu. Issa meta jiena kont ngħin lin-nies ġol-Università ta' Newcastle li ma kellhom bżonn ħafna mathematics u inġinerija insomma, ma setgħux jifhmu dak li għolhom huwa astratt. Bħalissa hawnhekk hawn ħafna electromagnetic waves, da kollox electromagnetic waves li hawn hawnhekk kollox. Il-washing machine kollha li għandek id-dar kollox my products. Ħafna nies ma jifhmux daw. Jien nifhem għadi. Allura da kont ngħinhom. Issa biex ituni għax kwaħter taħallas, fimtak kull taħallas, jien kont ngħidil kulħadd. Mela da biex jitini xi ħaġa lura għalli nistiednek biex tiġi l-knisja tagħna. U ħadd pjaċir, għax ta' nistudja xi ħadd ieħor, fimt. Kif qedlek jiena noħu każi tal-qorti ma nitħallas tapposta. Biex nistudja hekk. U mort id-dar tiegħu laqani il-mara tiegħu ngħid tliet titfal sbieħ ta' finti hekk. U beda jurini kif qattat tadama. Itin it-tadama f'dek. Dan qed nagħmlu degree qed nagħmlu degree. Is-sikkina daħħalek u mbagħad jagħmilha hekk, qed jurini da u jiena sejjer hekk. Qed neħu pjaċir għax qed nistudja the-social side of it. Minix qed neħu pjaċir għax dana se jfejja d-degree żgur. Imma jħu pjaċir idoq l-organi għall-ħas ma jagħmilx għax jiġġennen. Għax dik il-partiċin ta' moħħu, fimtni, jiena qed inħoss għalih, rimors għalih. Ma nistax nibdel id-dinja, u mort biex miegħu. Insomma, daħadni proud li doq l-organi ta' finti, imma jiena ħassej dik il-mużika għaw mużika inti tifhem għax inti mużiċist provokattiva. Għaw mużika kien hemm ma nafx min kien qajjem ir-reġina fl-emozzjonijiet tagħha ta' fin sessualment ta' bil-mużika li jagħmlilha ta' ġifieri, this is just like that. Il-Ġermaniżi kellhom għandikun 7-8 cycles per second, iġġennek. Dik hija frequency, ta' kollha nafhom jien. Allora meta daqqet iddoq il-da, jiena qed nara li dik kienet mass hysteria biex iqajjem lin-nies idaħħalhom ftik il-għaw. Badi hekk fl-Afrika għax m'għandhomx mużika drums biss. Għandhom droga li hija djara. Meta tiżżifna, tirrikjedi dilazzjoni, wara 10 minutes inti tkun drogat. Sħabi meta kont immur nisfen, jiena kont nistudjadi, jiena kont nisfen rock and roll. Meta tajt drogat ġifieri ikun hemm reazzjoni biokimika, ngħidu. U jibda jġennu. Għalfejn taħseb ħansaqsik ftit affarijiet dwar mela, jiena nifhem ħafna din l-averżjon jew din l-antipatija li għandek għal minu kapaċi bikliemu għal-parti primordjali tal-bniedem li għandna ħafna eżempji storiċi tagħha Hitler. Nistenna ftit, m'għandix antipatija ta' xina bil-Malti meta rajt il-dinja tiegħi is-soċjetà ma tridix, jiena ġġojnjajthom għalhekk sirt imma naħseb li ġġojnjajthom b'naqra stmerrija. Le, għax inti it's a case of the survival of the fittest. Jiena ġġojnjajthom minn ma kont brikkun. You understand? U fil-fatt dan huwa l-kompromess li xtaqt nilħaq miegħek. Mela, eżatt, ġifieri jien naħseb li speċa parti mis-somma tal-bniedem huwa li jirrispondi għall-lingwa, speċa dak
il-bniedem kif inhum sawar meta jisma' l-lingwa u partikolarment il-lingwa b'ċertu kadenza, b'ċertu ritmu, b'ċertu timbru. Biex għandek biex ġo fik għandek xi xorta ta' receptor li l-aħħadi u jħossu ċertu mod. U jħossu ċertu mod ħafna drabi primordjali li you get into inti sejjaħtila like a religious fervor. Sewa. The effervescence there kind x'kien jgħidilha insejt kien għallim li bell episode 3. U dik hija perikoluża ħafna. Histerizmu hija perikoluża. Of course it is. Ħafna. Però mbagħad hemm ukoll pereżempju mumenti fl-istorja fejn kellek nies li kellhom ukoll din il-ħakma ta' kadenza, eċetera, eċetera. Tipo pereżempju Martin Luther King, Junior, li bil-fakultà tiegħu bil-ħakma tal-kelma kien kważi oratur mużikali u kien kważi bir-ritmu tiegħu. Kellu il-kapaċità li nqanqal fil-popolazzjoni sewda biżejjed kuraġġ biex fl-aħħar mill-aħħar tiġġieled għad-drittijiet tal-ugwaljanza. U dik naħseb. No, mhux dik biss, għod attenta. Waslet ta' riżultati li jogħġbuni. Le, ma mhux dik biss. Għod attenta, Malta wasalna issek. Meta dak li inti kollu sewwa, trid dak il-bniedem li jixel il-fjamma, fimta? Imma l-pubbliku rrid ikun wasal fi stat fej it cannot take anymore. U jibda jirvella. Kif għamlet il-mafja, per eżempju? Il-mafja ma twilġilx għal xejn tarġel l-Italja. Għax l-average person qed jiġi irriprossat. Allura dak li qed inti kollu veru, ikunu jridu dak il-leader, idu l-leader. Imma jekk il-bniedem kif aħna l-Maltini bħalissa, għamur rajt id-dar, ma nqumux, ma nintqatux fl-imkien biex għal dak l-Unjoni li qed inti, fimta? Għax mexxu tajjeb. Il-flus, dak li jmexxu l-flus, tantu ma clever, li ċirkulaw flus biżejjed. Biex inti qatt ma tasalem. Taf kemm mik. Ħadi naħseb ħafna fuq. Beautiful. Imma ma jirrealizzawx in-nies, fimta? Illi dik iċ-ċirkolazzjoni tal-flus, badu għan 3 metru kif inti tikkontrolla l-bniedem. Waħda minnhom hija kuxjenza, the best. Il-Knisja ma ngħidu. Jew di. Okay, spjega li dik. Fiex nista' nifhem kif il-Knisja qabel kienet tikkontrolla. Le, għax il-Knisja anka tħallilha l-wirt kont il-Knisja biex to appease the conscience. Oh, attenta, il-Knisja da kollu li għan ġib tapposta hawnhekk jiena fimta. Għajdilna. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Jekk jiena dan ifhem, din hija bil-mat l-electromagnetic field li tista' tinbidel f'massa din hija Einstein hawnhekk. All right? Einstein qal li l-enerġija tista' tinbidel f'materja. Issa, Clark Maxwell dak kollu li qed titransmettija dak il-computer il-wireless kollha, radar, television, dak huwa Clark Maxwell. Dan huwa dawn l-erba' equation, by the way, ħadd żball għax għamilthom l-istess jiena ma insomma. Imma dan huwa kollox li qed jiġri fl-univers. F'dil faċċata qiegħed, l-arġis mhux se jifhem da. Imma jekk tispjega ħielu jifhimha? Le, irid 6 snin. Allora jikteb bil-lingwa Ġesu Kristu, qed ngħid jien, fimta? Irid imur titkellem għax in-nies mhux se jifhmu da. Allora rrit jitkellem bil-lingwa, irrit jikteb il-Bibja, irrit jikteb il-Koran, bil-lingwa li jifmu n-nies. U rrit jagħmel analoġiji wkoll, għax il-partitions tal-moħħ tal-bniedem. Għadu dak l-Afrika. Fimta rrit jgħix. Parti primordjali tal-bniedem qed. U jrid l-għajnun ta' taħtihom biex jiġu flimkien bħala tribujiet. It-tribu huwa s-saħħa, da huwa bniedem individwu, dak bħal dak l-imbierek li jemmem, dak jifhimhom daw. Fimta? Dik it-bissima li ktar imbierek. Issa, sakemm inti tifhem illi dak l-emozzjonijiet kollha li semmejt inti huma sempliċiment ħu paċenzja bija, jew mal-engineering, importanti tal-kelma engineer.
Għax il-bioloġija hija engineering, fejn prodott qiegħed jiffunzjona hija engineering. Issa, sakemm il-bniedem jifhem l-om hija importanti. Il-gatherer, il-hunter u da kollha, il-natura nnifisha dik hija self-sufficient. Sakemm il-ħalq ma jitkellimx. L-annimali jgħixu, s-siġar jgħixu għadhom. Kif aħna bdejna ngħixu issa, tħallna fi problemi. Tajjeb, li daħlu għedhom politikanti ma importax ta' imma sakemm il-grupp ma kienx kbir ħafna, tajjeb, u l-inġinier ġifi għenhom. L-inġinier, I'm very proud to be engineer. Il-prosthetic aids kollha li għandhom ġodarhom in-nies kollha barra u ġewwa trains, aeroplani, vapuri, kalzetti, lieta ta' taħt u heaters, kollox u engineering. Kif daħlu l-flus u di daħlu l-iktar ħaġa bdiet fil-1929 għaw intaqgħu Jekyll's Island għandikun xaġek. Jekyll Island, 1929. That's right. JP Morgan, Rockefeller. Thank you. U daka inventaw l-IOUs, biċċa karta. Ta' parsi, għala da' xej, reliġjon oħra, nipproteġik wara l-mewt. Nipproteġik jekk il-banek ifallu. Dak huma Central Banks kollha ta'. Ġifri, huma kollu duħħan, illużjonijiet ta' sigurtà. Fimta? Stamel. Il-banek, għax jafu l-ċirkolazzjoni ta' flus daqshekk jistu jiselfu dak iż-żmien, 90% tal-flus li jiselfu minn x'imkien ieħor ta' finti jekk kienet ta'. Imma x'jagħmlu? Jitolbu l-alqa li għandu l-farmer jaxtu ħel-flira. U l-banek jisiru sinjur imbagħad. Tara il-ħasil tal-flus kif isir. Il-banek hekk jaħdmu. Allora daħlek del-marelli flus issa. Mingħajr but font, m'hemmx font imma jidher li hu font. Imma l-veru senza l-mlet jiġri huwa jekk inti ma toqtolx il-valur tal-flus, inti għandek l-instabilità kbira. Kif ġara? Every 100 years, per esempio, ommi tilfet ħafna flus meta kellha flus għal Ruma, per esempio, qabel il-gwerra. L-Amerika 1929 qed tgħid kemm ilu. Great Depression 29, l-ispiċċa 33 minn għalija. Mhux hekk, u bad kellek u tiġri ħafna ta' l-boom and bust cycle fis-70s ġrat, kellek il.com bubble, kellek il-2008. Issa. 29-41 issa għamet il-depression. John, qabel dik is-sistema nerġa' l-pjanti, is-siġar, l-annimali. U dak il-bniedem, forsi going back, anki 500 years, ta' mhux iżjed. Tant kien hemm stabilità għax ħadd ma seta' jsir sinjur. Il-bniedem, laqas is-sinjur ma kienu sinjuri ta'. Imma tista' tgħidlik kif pereżempju Prim Ministru ikollu jott jgħix 17,000 lira fil-ġimgħa. Fimt? Jien I pity the Prime Minister, I pity dan nies illi għandhom ħafna flus għax tant qed jikkonfonduhom issa li ftehmu bejniethom biex jibdluhom assi. Konkreti, l-art. Il-kontrattur imur fuq il-Prim Ministru. Prim Ministru jagħmel xejn ta' illu xinkeċċilek 30,000 ruħu. Għaddalek minn tobbeka darba, ġifieri, għal it's easy to reign in Malta for 1 year, but it's not very easy to reign for 5 years. Meta għala di? Meta tal-u l-Ingliżi, ju. Imma f'Amerika da mhux l-istess għamel. X'għamel? X'għamel mhux tal-laba kollha. Ejdi kemm iġġena mill-kapital li kellu pereżempju kulinkwa Prim Ministru biex jaħdem in-nies Maltin. Ejdi kemm. Vera mistoqsijat ma tfajti li jekku, riċerkax għaxa bħalli, speċta m'għandix dik it-tweġiba. Ara kemm ħadmu nies Maltin minn flushom. U wara flushom eventualment jikkonfonduhomx. Iridu bil-forsi jaħsluhom il-jottijiet jiena bil-Malti jiena bnejt frajgatinijin ta' u għamilta ma' Imma, sekonda waħda, ġveri inti għettajt li, speċa li għet nifem li, speċa aħna bħala bnedmin evolvejna b'dil-intelligenza, li parti minn dik l-intelligenza li tkun ħaxxej, speċa li inti anka, u dik li tkun ħaxxej hija utli ħafna ġaħna bħala speċi maħniex per eżempju fizikament b'saħħetna. Allora aħna biex noqtlu l-jum fan biex nikluħ, irridu nkun għala cunning. Dik it's part of our coping strategy minħabba d-deficienzi tagħna resistenza. Sakemm tuża biex titma' l-familja tiegħek. Sewwa. Imma issa mhux hekk tintuża qiegħda. Issa ma dik il-kapaċità li nkunu cunning,
Għandna wkoll din il-fakultà tal-lingwa li jiena nsib li hemm użi interessanti ħafna li speċa u tajbin fis-sens li jiena jkolli ħsieb u rnexxielna naqsmu miegħek, jiena għandi bżonn setta simboli li it-tnejn nifmu. Issa setta simboli jista' jkun dik il-meravilja li għandek hemmhekk inti. Jew tista' tkun lingwa, isma' l misfel tinżilx għax hemm 4 ljuni u ħajkluk ħaj. U dik nista' nispjega ħielek b'mod naqra artikolat, ngħidlek anzi tafx ħanamlu, ħanduruhom min naħa l-oħra, inti ġib il-lanza u ħanamlu fis-sens li hemm utilità, però issa inti issa qed li meta mbagħad dik il-kompliċità bej forsi familja li forsi mbagħad tikber fi tribu u mbagħad tikber f'ħafna tribujiet tiġi dik il-massa komplessa, f'dak il-punt speċa niġu unsustainable. Exactly. That's exactly where we are. Jekk il-business, per eżempju, qed ifalli, u naf il-business mhux produttivi, per eżempju, ma nistax niftakar wieħed bħalissa ma il-restoranti pra Maltin, per eżempju, jgħidu, ma s-sarriġ dajr fil-Covid, tina lajnuna sur gvern. U liħor maħni s-serin tajjeb, tina lajnuna sur gvern, tina lajnuna dak handikapa, tina lajnuna. I mean, familja primittiva, dik ma tastistax issir. Ma ħadd m'għandu dritt, inti għandek dritt. Kif qed inti eżatti, il-lingwa għalhekk il-ħalq qed jintuża issa biex inti tivvinta sentenza. Fimta biex fil-liġi fil-qorti għax tiġi fil-qorti. Ħanejdlek storja fil-qorti, trid importa. Ħanejd nsemmilek da Dr. Mallija. Tajjeb, jiena kelli l-kas ta' Sejvon. Tajjeb. U mort. Għamilt il-kont l-ekspert tal-qorti jiena, tajjeb. U għarin ritratt da. Għalli tista' tgħid l-air conditioner x'qiegħ postu jew le? U jiena ħares leħda għalli għadġel professor għalli għax mem xerf għalli iva jew le. Ridni rispondi iva jew le. Jena ħares leħda għadġel għalli mal-fejsad. Ek, fimta l-lingwa l-użdal nisnajdlek iżjed ta' minn di ma ħanajdlek di għalista. Għadġel, dak ta' madwarna l-awla, including il-magistrat li kien hemmhekk, dak ma jafx xina nara jien. Ġifieri huwa u jiena. Fimta huwa he's clever, mux miej immata. Meta rajtu it-tratenejt ftit, għetlu sur maġistrat, l-darraġa għet jiprofa ingannani, jena fim? Ma jistax ingannak, għetlu zgulli ma jistax ma għet jiprofa, ta' għalli la, għetlu xie ma nistax nirrispondi kif għewli, għetlu għax dar ritrat meħut ġematej qabel ma sar l-inċident. U għallu li dik għall-awdjata fil-qorti. Fimta? And that's the language. Nejdlek iżjed ta' nejdlek iżjed. Le, u perswasi firri, Tarimus ħani li Tarimus Rad, trid. Tarimus Rad kien il-Prim Ministru tal-Awstralja. U xaħat kitidlu. Għallu tista' tidinna kif inti qed li il-background tiegħek x'inhu huwa n-nannu tan-nannu x'kien insomma. U dak insomma kien il-Prim Ministru taf inti. Tal-Awstralja. Tal-Awstralja, that's right. U dana għal allora jirrit jirrispondih, tinsiex li l-Prim tal-Awstralja jirrit jippreżenta l-familja tiegħu bil-lingwa. X'għamel? U għallu iva, din kienet mara insomma, ġabet ir-risposta. U qal li qal li n-nannu tan-nannu Remus Rad kien jismu kien business kbir ħafna tal-equestrian, ta' żwiemel ġifieri, kien kbir ħafna kellu business kbir. Kienu ukoll intraċċat ħafna mal-railways Awstraljani, kien jaħdem ħafna magħhom. Kien serva f'pożizzjoni mal-gvern għal xi 20 sena, tajjeb. U tant kien popolari li darba minnu għamlu ċelebrazzjoni għalih speċjali, tajjeb, sfortunatament waqt id-platform u miet. Dak il-lingwa li juża il-versa kien, il dak kien ħallil ta' żwiemel. Kien jisraq il-railroads, għamil 20 sena għal-ħabs u għal-uħ. And that is the way language is being used. U tiġi xoqgħod tgħidli illi il-promises li għamlu l-politikanti, il-promises li għamlu reliġjon, per esempio reliġjon, mhix ħaġa kera, trida bil-fors. Imma
Is-suding ta' wara l-mewt, per eżempju, li tgawdi wara l-mewt, imħabba l-fatt li tant kienaw ħmieġ u tant kienaw plagues u tant kienaw WCs ma kienxaw, illi d-dinja kienet fqira ħafna. L-unika tama li inti ta' dil-bnina hija bil-lingwa. Imma qed titaqbihom in-nies, il-politikant hekk jagħmel, il-bank hekk jagħmel, l-insurance hekk jagħmlu. Allura il-ħalq mitkellem, fimtni? Dak jeradikaħ mill-edukazzjoni tagħna, jeleva fl-edukazzjoni tagħna. U dawk in-nies tal-kottonina meta kon żerjin silenzju, l-ebda eżami ma kienx ikejjinna aħna bil-affarijiet silenzjużi, le bil-kelma. U Ġużepp Aquilina l-istess. Meta ġejta Malta, ħankompli dik jien fimt, jien sibt li l-università, il-fakultà tal-inġinerija ma kienx parti minn tal-qroq. U jiena ġejt l-Emkas l-Antik. Tajjeb. Nista' nsemmiha ġifieri ġejt konti kwalifikat ħafna xin l-għawet li kelli PhD, ġifieri dakinhar. Imma sibt madwari ħafna nies jiġu mill-Ministri, mill-Prim Ministri u nies ġifieri dilettanti inħatqata biex ngħid il-veru. Għax anke nazzjonalisti bil-Malti ma tawniex dak li waduni. Jiena ġew għalija l-Ingilterra, Mr. Lydiard ħanin minnu. Offri li niġi għaw Malta, nibdel Mr. Myers li kien tal-UNESCO, offri li pożizzjoni ta' senior lecturer meta ġiet għaw Malta. Miss Mortimer u il-Ministru Nazzjonalisti ġiet tal-Edukazzjoni għastaw kasi. And I don't like this, ma ħobx ngħidha, ma that's true. That's true, il-nazzjonalisti mhux ħelwin ta' għalija l-inqas għalhekk tilfuta. Issa. Għalhekk tilfu l-aħħar żewġ elezzjonijiet? Għax ma tawx għax nistaq bħali. Allura. Għax ma kienx hemm meritokrazija taħt in-nazzjonalisti qed tgħid? Għalija personali ma kien hemm xejn, ngħidlek straight and plain that's it. U l-analiżi tiegħek iktar wiesa? Jiena rrid nara il-għala l-università ma tix taċċetta lili. U kont mort għand Edwin Borx Kostanzi li kien ir-rettur fimt u tkellimt magħha. Issa, is-sistema tal-Emkas kienet hekk. Aħna konna nagħmlu d-diploma tal-Emkast. Tal-Emkast l-imsanet ngħidu sekonda. U fannin 68-70. L-Emkast ilu daqshekk. Le, mhux dal-Emkast l-Antik. Jippreċedi, xi tip ta' Polytechnic qed ngħidu. Polytechnic. Okay, all right. Dak li hemm is-sixth form issa. Okay. U dak mort kellimtu, qed tisma' niġu arranġamenti għax jiena kont nagħllem. Kellhom degree, imma ħadd ma kellhom staff l-università. Aħna konna l-istaff li l-gvern impjega meta telqu l-Ingliż tagħna r-rigal tal-Polytechnic, fimta, biex naraw x'nagħmlu għall-ekonomija. Fimta, allura l-università żammet is-social professions classical, l-antiki, teoloġija, insomma, hemm xejn ħażinu. Imma li ma riditniex hemm fuq. Allura jiena kont nitħalla isma' daqsxejn ta' xejn mill-Università Borx Kostanzi, imma tabib ġo St. Luke's kien jimxi bħali u jgħallem il-mediċina. Li dak kien it-teħritejner fi. U li xejn. Għalfej. Għax il-soċjetà timbena bil-mod il-mod, tidħol fi tradizzjonijiet, fimta u meta kollok inġinier għadu ġdid il-ħajja tiegħu. By the way, l-intelligenza tal-pubbliku, l-intelligenza tal-umanità, jiena nkejjilha. Ara l-professjoni meta eżistiet u meta bdiet. U dik kienet l-intelligenza relatata mal-umanità. Jekk il-professjoni eżisti fi ġbin Ġesu Kristu meta il-bniedem kienet lesta leha. Ara l-engineering meta bdiet. Fimtni? Bdiet f-1750. Nara, imma bdiet tirranka il-lussu kollha power tirriplizza r-reliġjon u l-politika fil-1900. Issa l-engineering irreplacjat dak classical professions. U nasib l-lum fil-verità nasib l-inġiniera u maħut mill-aktar nies b'saħħithom fid-dinja. Le. Dik issa l-flus. Issa l-flus. Però meta tħares lej pereżempju kumpaniji bħal OpenAI u DeepMind huma kumpaniji vera jagħmlu ħafna flus u vera il-kejl tal-poter tagħhom huwa l-flus, imma daw engineers as such. Well, of course, jien għandi studenti. Qegħdin l-MIT tal-Amerika għandhom il-kumpaniji tagħhom. Għandi studenti li jien għamlu. X'qed jistudjaw?
Għandek idea? Electronics, għandi studenti li jagħmlu the fastest analog to digital converter ta'. Għandi studenti li jagħmlu l-error correction code fast li hemm. Ħonoda ta' forsi nkellmu dan nies. Għadi barra minn Malta ma diġejn law, fil-marelli inti tgħid. Dawna wieħed minnhom laqas eċċettawha Malta. Fiex ma jiġu assolutament xejn m'għandhomx familja jew. Għandhom familja barra minn Malta, żewġ Ċiniżi, ġifieri I know them very well, jikdbuli. And they're brilliant. Meta ġew provaw jiġu Malta, laqas fehmu kif għamlu lili, ġifieri eżattu. Għalfejn ma fehmux in-nies, ma ġibtudix, saqsejtilek l-ewwel u tħadni fuq aneddotu. It's not a case of ma femmunix. Għax meta pereżempju l-ewwel ftit snin li qattajta Malta kienet dil-biċċa xogħol. Ġlieda tiegħi biex intella il-fakultà tal-inġinerija l-fakultà. Kombinazzjoni ġiet, fimta? Mintof darba minnhom ġie il-Polytechnic, Misfel, u għamel xi speech hemmhekk u qal li aħna ma nitlux l-università għax aħna mhux kwalifikati. Anki Mintof taqala. U jiena lejt idejja insomma x'jiena kont għadni ġej mill-Ingilterra taf inti kont debating kull nhar ta' Sibt, kont għadni fidil bil-Malti. U lejt idejja qedlu onorevoli qedlu ħanejdlek qedlu naħseb għandek xi żball qedlu għax fil-Kastija qedlu jiena minn Bormla bħalek wara kollox u qedlu imma jiena għandi first class honors u għandi PhD u qudiem xi 2000 rodi qedtielu. U baqa ħares lejja. Tinsix huwa qiegħed fuq l-altar u jiena qiegħed fl-udjenza, dik hija trick psikoloġiku li kulħadd juża. Imma dik ma tbeżżanix lili. Dak ħares lejja ma kienx jaf jaqbad jagħmel. Għalli minn int hekk ta' minn int qedtilek ngħidlek ta' Anġlu b'sajla wkoll jekk trid issa. Għalli minn int qed jiena doktor, għax kont doktor Pulet, jiena doktor Pulet, għandi PhD, first class honors, qedlu tgħid li jiena minix kwalifikat, jiena kwalifikat iżjed minnek qed inti MSc għandek biss. Anke r-rettur, MSc kellu, mhux Kostanzi. Ħagos bik minn tof. Le, ma da xej. He was reasonable, very nice. Joħroġ xi ħadd fuq l-stage. Ikellmu fuq dnej. Stennejt ftit minuti. U mbagħad minn tof ħares jitħaq waħda għal ma mhux għalik qed ngħid. Mela wara ftit insomma jiġi xi ħadd il-kalkara, dar tiegħi jgħidis ma jgħidli tawarni biex jistudjaw xi ftit lilek, Qedlu ma la jsiru dawn l-affarijiet hawn Malta għalli huwa ta'. Qedlu ħanilek li ma nibżax billi jistudjawni. Sorveljanza ġifieri. Biex jistudjaw xi ftit. Għalli qedlu issa, għidli xi riżorsi xi jien m'għandi xejn. Jiena raġel twajjeb, ma minix raġel, anzi nixtieq għamil nubit iżjed f'ħajti jiena bil-Malti. Insomma, mbagħad ġie xi xahar wara għalli all right, ma m'għandix għalfejn tinkwieta għax Mintof qallhom ara minn imissu l-pulija għax dak ikolli bżonnu. U kien batalija mbagħad, fid-darba kien batalija biex sfortunatament kienet għax dina trabli tħalt fih bie naqqas jitwemmenu. Da konna on strike fl-Imnarja. L-Università ħarġet on strike. Għax kien hemm da xejn inta fkatkom żgħar, ma kien hemm dak termol tajjeb. U għalfejn kienet qed tistrajkja? Kien hemm ferment fil-pajjiż. Ħanedu hekk tajjeb. U jiena billi jiena ġar tal-familja. Xi żmien qabel kien inqatel xi ħadd insomma. Kien hemm xi X'sena qed ngħidu hawnhekk żontu għandna? 72, xi ħaġa hekk 72 x'imkien le. U jiena kont qiegħed on strike. Imħabba li bżajt tal-familja. Għax ħassejt li l-Università mhux se tagħti protezzjonijiet biżejjed biex jiena mmur naħdem hemmhekk, fimta? Ma kienx pulizija biżejjed għax kien kont immur naħdem. Allura deċidejt li ma mmurx. Ħafna nies hekk għamlu. Tmur inti kieku għandek familja u m'hemmx protezzjoni biżejjed meta hemm dal-ferment kienu qed joqtlu n-nies ta' jiġru fuq il-bjut bil-sparat. Tafhom dawn inti m'hemmx għalfejn. Għandix li qed nipprova niskopri l-imkien il-til li sar fil-1972. X'imkien lem insomma. Mbagħad kienu ġew għalija d-dar, niftakar ġew l-armi biex neglur bżajt. U għattila l-mara, għattila sma ekku ekmu, għattila inti t-tiġi t-pikjani ma ħabib tiegħi għax tiskanta moħħi kif ħadim. Jina trenjat mill-Ingliżi wara kollu. Right. Għattu t-tiġi t-pikjani mid-Deutsche Welle, f'xor Pelagin, fimta?
Għetlu minn kien Lawrence Muscat, għan il-lik minn huwa fin bil-mara tiegħek ta' mur, ejt il-mara tiegħu, u tlet tfal li għandu, u tfal tagħna, insomma, tfal tagħna. Ejjew hemmhekk u nirrid niġi magħkom. Għalt li orrajt, insomma. Trasaq sim mistoqsijiet għal-isbitek jogħġbu. U nżilt hemm isfel. Kif kont nieżel Marsa Xlok hemmhekk, lil da driver li ma kontx naf minnu bħalissa. Qedlu importanti dus għall-birgu fejn kienet toqgħod ommi. U insomma, għaddejt ommi, u ħabbetila l-mami tiegħi, insomma, għadlaw ġabek u tlajt, għattilaw kif inti majjen, għatli ġabek, għattilaw xej ma, mettilix l-ommi, fimta? Kont qed nipprova nisraq ftit ħin, fimta, biex naħseb se nagħmel. Għad meta għadda insomma ftit, forsi 10 minuti, rġajt inżilt, dak kien qed jistennini fil-karozza hemmhekk. Għalli orajt surpula kif int għallina naf il-ħutek ta' kolla nafhom, għalli kolla ta' niswaj bentom. Ix-xufir da jgħalmi. Imnalla mor. Għalli veġ doħodnien, għalli għax għandhom zonnok Marsa Xlok, għalli għax għet jgħatu xokkijiet, id-Deutsche Welle l-antenna jgħatu 1 megawatt of power, kważi ta' 600. U naf nis li kommentjaw suicidju, bil-power li jem, u naf iżift fajliet, għax mbagħad għamilt riċerka, 4 kilowatts of power, biex jissiljaw il-plastik, magnet elektromagnet, walla bil-daqsek il-bot mill-ġuf taħħom. Ma l-ħarż, dak huma affarijiet konfidenzjali li nagħmel ta' Malta li nistgħu ndomlu darb'oħra. Insomma, mbagħad ninżil temmes għalli id-Deutsche Welle għandha power, qed jixelu l-fluorescent lights ta' Biżebbuġa. U l-krejniet qed jagħtu x-xokkijiet. Għalli se nħottu dangerous cargo. Mimx għafajn idu xinu, ma tajjeb, ma. Saqsiet għall-għajnuna minnant Una spessadda bizzez, minn biex naħdu xinu minn. Insomma, għanwet, sista taħseb xinu, ma nasib kien għetjen il-Gaddafi, jena, ma insomma. Mbagħad ġie Kolonel Camilleri miegħi tlab tal-għajnuna xi ma nifhimx l-explosives, ħadni l-mosta, nżidt fil-mosta fl-ammunition depot tal-armi Maltija hemmhekk, imxejt. Studjat id-detonators u runi kollox, insomma. U mbagħad għamilt calculations, all right. Illi kieku xi ħadd ikun qed joħott detonators jiftaħ li tagħhom da detonator jieħdu qed tifhem. In fact, bantenna li rajt inti l-bieraħ għamilt id-dar xell bozza jien hemmhekk fid-Deutsche Welle. Għażgu mela. Nilbes il-qalziet bil-mutur li rajt barra l-bieb hemm jien biex ma jarafni ħadd kollox konfidenzjali, ma stax nitkellem, jajruni poxtu ġagbin sħabi tal-università. Għax meta tlabt il-mintof għall-għajnuna ta' kullinkwa ħaġa li rrid għall-ħuda. Dak għall-rettur, ma kienx Bosch Kostanzi, musa ngħidlek minn huwa. Ma dak intani 6,000 lira later on, ma ngħidlek ukollu. Min dak Mintof? Il-rettur. Il-rettur. Għax kon se nitlift il-promotion, u għall-ħars. Għatnu pjaċir tisma' ta'. Insomma, da għallulu l-rettur li jekk pulej kun irriċi instrument mill-università jew anywhere in Malta irritujulu. U danka, xandar li qed naħdem waqt l-strike. Ment il-Mintof għetlu, għetlu. Għalek dojla l-ġagbin. Mela, għetlu Għax kont strike breaker, fajna jom. Imma għetlu jekk hija xi ħaġa tal-università jien mhux se ngħinek, għetlu jekk hija xi ħaġa nazzjonali biex ngħin in-nies, għalli hija xi ħaġa nazzjonali u tlajnuna tiegħek għalli. Għetlu orrajt, mela jekk ngħinek nazzjonali ma mhux għalli m'għandix x'aqsar mal-università. X'tagħmel u tħalli nies imutu. Insomma. U għamilt l-istrumenti, jiena kollox l-amplifiers kollox jiena, u mort kollox collapsible, żgur, direction finders, kollox jiena għamilt, fis-silenzju, u l-bist naħseb kien nemmies, għax meta kont ninżel hemmhekk xorb laġinik, ħilfna marati u da ma tarax. Jien bil-motur ta' finti inkejjel u da. Imma mhux qed nagħmel affarijiet sempliċi u plottjat il-polar diagram tad-Deutsche Welle. Għal-pjaċir għax kienet fuq l-Afrika hekk, kienet sabiħa. Mbagħad mort id-Deutsche Welle. Polar diagram tista' spjegali x'inhi dik? Il-power kif joħroġ shape tal-power li joħroġ minn ġol mill-antenna tad-Deutsche Welle. By the way, meta nżil l-ewwel darba hemmhekk, kont spiċċajt fejn Deutsche Welle kienet tistenni il-mara u ġejt magħhom, They were very nice, il-familja. Anyway, mbagħad. U fej kienet ix-xandar ġifieri? Lejn l-Afrika.
Lej l-Afrika. Mux il-BBC u daw, min ikollhom Peru, irrid jagħmel il-propaganda tal-sin, fimta? Kien jagħmlu bil-radio qabel mat-television. U 1 megawatt of power kien ħafna ta'. Insomma, u jiena sibt li jekk min qed iħott li jagħmel xi żball fid-detonators, okej, da jistu jisplodi. Allora ordnajtlu l da ħabat id-doċa vela ordnajti, tittara l-inġinier Ġermaniżi, għalli għetlu titfija f'diddata u diddata, fimt? Ma rriċ, U meta rejtu d-diagram tiegħi, għalli where the hell did you get that from? That's highly confidential. U immaġina jiena, right? Issa xieħt. Imma forsi ma konġ zer daqshekk, forsi 30 sena ilu da, xejn ftit forsi. Imma dejjem kont serju bħala affarijiet tiegħi, fimt? Tara da t-tifel għaw da qed jgħid li għetlu ruħanejt, għetlu inti tafni li għalli li għetlu jien għandi l-ħila niplottja l-polar diagram tal-Ġermaniżi kollha fi żmien il-gwerra li kelkom ta' għetlu I did really u ta' baqaris lejja. Għetlu I did this myself, all right? I did this myself. Għalli is very accurate, għetlu I'm sure it is. Għalli rrit nibata kolon biex japprovawni u allura għetlu jekk inti musatati każ inċemplu l-Prim Ministru issa trid. No, għalli all right, għalli nagħmel li tgħid li inti. Bata kolon 3 minuti u 3 jiem wara ġiet insomma għallulu għamel li jedek pulija. By the way, jina innoċenti f'ħafna affarijiet tajjeb. U billi kont naħdem ma' Royal Navy, jina kont naf xtaf fil-Royal Navy, jina ktibt l-militar Ingliż through di ambasċata. Etom, jekk għandkom xi għajnuna tistu tenuni ir-reazzjoni tal-explosives fl-electromagnetic field. Importa tenuni xi papers jew hekk. Bata li il-dax ismu il-British High Commissioner għalli aħna l-estinenuk basta through the university. Mux li l-ek personali, femta basta etnenu l-pajis, mux li l-ek personali, femta, I don't mind, you know how you get it. Insomma, u tawni affarijiet żgħar għax jien naħseb li għandhom iżjed, femta. Imma l-interessanti huwa jiena l-baħnan mort ngħid il-militar Ingliż biex jenuni kif jirreaktjaw l-explosive f'high magnetic field. Tista' taħseb di x'għamlet l-militar Ingliż u s-CID Ingliżi. Kemm għaqlitilhom inkwiet. U x'kienu jiġri hawn Malta? Mela Kien hemm riperkussjoni fil-fatt tal-rikjesta partikolari ħafna? Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. L-akbar kollaborazzjoni tas-sena għal Teatru Malta ma' Teatru Anon, dik is-siġra f'nofs ta' triq, direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli, kitba ta' Manuel Mifsud, teatru jimxi fit-triq li ma jaf biha ħadd. Mis-16 sa' 26 ta' Ġunju ġewwa l-Emkas Pawla, biljetti minn teatrumalta.org.mt. Senna ftit, il-riperkussjoni kienet sempliċiment li ċempilli l-dax ismu l-ambasċatur Ingliż għall-isma' se nagħmlu xi parti xi ġimgħatej oħra għalli tiġi mal-mara tiegħek. Fimt? Ovvjament jimniex tfidilu. Tara ġab xi nofstu żana CIDs l-Ingilterra biex jaraw xi nagħmel hawn. Imma jien kont onest, jien qed tilhom xi nagħmel qed nistudja l-electromagnetic field li ħeġġi mid-Deutsche Welle. Il-Ġermaniż reaktja mod u l-Ingliżi mod ieħor, insomma mort dal-parti, Ovvjament minix fidil. Għaxina ġejt mistieden parties politikanti fejn kienu qed isiru kontratti kbar. Mort Paċeville, per eżempju, rajt ħafna affarijiet meta kienu isiru kontratti ta' telephone exchanges u hekk. Allura l-atmosfera indunajt minix ta' subajja bħal fimt u l-mara tiegħi qed għaw xi ħaġa qed jiġri James Bond daw qed daw qed ipprova ifittxuna x'inha nagħmlu fimt. Għallu minn għattilom, rabdejt insomma, meta rajtom jisom jiswettjaw kalmi ta' finti, qed ikunu ġentili, very nice, fint, mem xejt id-dibutu, imma kienu qed jarxu, għallu naħlix bi għattilom, namel ekka kuwek, għadu pjaġir. Minti ma konx marbut b'segretezza ma' Mintoff?
Ma daw ma ħassejx li hija Malfej, fimtni? Mal-Maltin iwa. Mal-militar, in fact qedtlu l-dax ismu l-ambasċadur Ingliż, fimt qedtlu jekk jista' jkun żomma daqsxejn bejnietna qedtejn pajjiż assaġġ, tifhem? Għalfej kont ħoss li daw kienu n-nies li stajt tafda? Għax jiena nafu l-militar, waħed impejjew, huma trejnew li. Kienu nies li taf? Le. Kienu il-kultura ta' nies li taf? Jien meta kont nagħta fuq sirku konni maċin, kelli ngħaddi minn studju hekk li studjawni hu. Jiena kont l-unika wieħed li qatt ma mort ma mara. Se tix jsibuli daqshekk lili. Jekk inti ixommuk li inti mort ma mara waħda, daqshekk laqqas għandek ċans tersaq lihom. Lili ma tistax issibli daqshekk kara. Ma tistax. Allora fimt kont f'dat. Allora if you know the people, you approach them, tifhem? Suġġett li speċa ħafna drabi jew tħaddirna ftit fuq u għawek jew kun kienu xat semmjuli, hija ir-relazzjoni ta' Mintoff mal-università, mal-akkademja, dik il-ħabta. Inti l-esperjenza tiegħek dik il-ħabta fl-akkademja, dik il-biċċa xogħol tal-MCAST. Sa dik se nkompli fuq dik, all right? Għax jiena dik wara ġiet okej. Imma meta jiena kont qed nagħti fuq dil-biċċa xogħol, kelli ċans ninkellem il-Mintoff, fimta? U darbet għeddotlu ismet, għeddotlu importatejna intellu l-MCAST l-Università. Għalli ma rridux jafu. Għeddlu mala billi, għeddlu mux inti l-Prim Ministru jiena. Noċentiet. Għalli għun ċtamelu. Għeddlu kikun għeddilom ismet, l-Università klassika għadha bżon juża, tajjeb għadha bżon juża. Keep it up. Imma mus sentikom il-pagi mill-flus ta' Malta, fajjeb, in-ġeneral flus intom. You carry on, you know. Għalli rax ideja dik, dikun għallom ekk. I'm very sorry about this, I can cry biex nejlek veru. So, l-Università telet, il-Faculty of Engineering telet l-Università tal-Iraq, imma sfortunatament l-Università l-Antika sfraxxat, fimta, minn tela South Africa, minn tela l-Libja, kulħadd tela, tobba telqu Saudi Arabia, għamlu l-flus ta' Borx Kostanzi kellu mar l-Ingilterra, fimt? Kellu l-ħbieb u ta' ġob ġol-Università ta' Londra. Issa, jiena kont l-Università meta kont l-Ingilterra meta kelli 16 sena. Immaġina kif ħassejtni jiena meta Borx Kostanzi mar l-Ingilterra ta' xi 65 sena. Waħdu. Nasab kien daqsxejn super marriċ jimpjega ruħu l-ġob li sejteħ Mintoff. Tara di dan nies kif jiġu dik il-lawra kollha anki Ġużakkulina kamel ta'. Ġużakkulina mbagħad mar għaspiċċa mill-Università. Ta' fil mar fl-uffiċċju tiegħi li kien l-MCAST, il-Sixth Form biex ikompli għamil dak id-dizzjonarju. Kienet ċerta soddisfazzjonali. Ġifieri Mintoff kien għallhom kien proponi l-om dil-idea? Għal-fejn sfaxxa? Għax bdiet l-Università ġdida, tedet il-dek ġdid, tlajna aħna, il-Mechanical Department, tellu l-accountants, tellu l-periti, għandi kun. Allura ma kienx kellhom speċa dal-monopolju bejnietom u l-istudenti bdew jitqasmu fil-fakultajiet. Yes. U bat sar il-rettur sar dak il-rettur li kien Welwyn James, għanilek minn għax niftakru. Welwyn James kien. Allora l-Università l-antika spiċċat, teoretikament, u bdiet l-Università ġdida. U aħna tlajna mek, I'm very proud of it. Fimta? Imma what I'm not proud illi Borx Kostanzi spiċċa l-Ingilterra waħdu. Raġel kbir fleta, fimta, it-turufnat waħdu, anyway. Imma għaddew 10 snin, u nazzjonalisti insomma ħaddu s-sibu. Reġa ġilura, reġa sar rettur, Peter sar reġa ċedilu, insomma. Da fl-istoria, memx għafid, mura minn kien rettur, u tara memx għafid nispiega di. Imma Borx Kostanzi kont nejdlu jena, imma rix jisma. Fimta, u darba minnom kienem honoris causa, niftakru kont immur daw kien, kont nħobb immur. L-Università kont nħobba jenu, ma tantx rispettatni laqqas imma insomma. Fl-aħħar bdiet rispettani. Imma nara li l-Borx Kostanzi fil-Knisja San Ġwan, waħdu, kien għadu ġej mill-Ingilterra, għajnejna ntaqgħu hekk, fimta? Waqaft inkellmu.
Għattu kif aħna u għadressajtu għana Mr. Rector, U kont imur nara darba fis-sena, għax jiena kont naħseb li r-rettur jarani darba fis-sena, qatt ma rani, jien kont ramur ngħidu. Kont nitkellem fuq il-mathematics, daw kien jien malda tifhim moment. Qed nifhimhom ta'. It was very nice in a way. Imma rasu. Għax hu mathematician u kien xi punt imexxi Chamber of Mathematicians jidirli. Insomma. Allora fejn dik il-meeting ma tiegħu ma San Ġwan, niftakar ngħin antaqu. U għalli aħjar smajt minnek. Mbagħad kienu taw job ġol medical school. Fimtan ġol medical school. U l-mara tiegħi hija nurse. U kull darba li kien jara kien jgħidla selli li għalih il-ċalita, selli li he's a good boy. Mbagħad mietu. Imma dik mhux bħal Jack Smedley għatlu xark I'm very pleased. Imma l-Borx Kostanzi nħass remors kbir li naħseb tortijaj imma rnexxi l-intella l-fakultà l-università. X'tagħmel hu? Tara jien għandi kelma, naf nitkellem. Fil-fatt hekk konsensasi. Imma u l-kelma naf nuża, meta nitkellem jiena mbagħad, ma tantx tkun tista' tirrispondi għax jiena fatti jien inġinier. It's facts. Allora, immaġina jiena kif ħossni. Ma kellek bżonn tinnegozja dik ir-riżorsa tal-università? Kellek bżonn tinnegozjaw. Speċi ta' l-għodda li użajt dik il-ħabta hija l-politika. Imma ġiet kombinazzjoni, mhux jinfittixta. Isu għetlek, ħafna niżmietu including Jack Smedley hekk. Isu hemm xi electromagnetic field li jittinor opportunità meta nibżonna. Dejjem hekk jien donnu ma nafx. Donnu hemm xi connections fil-sistema. Hemm xi avvenimenti oħrajn li tħoss li huma forsi mistoqsijana stramba ta' paranormali fis-sens li interċeda għalik l-electromagnetic field u forsi qed insaqsi pers li inti għandek moħdaqsek loġiku li nismak titkellem fuq ħwejjeġ supranaturali. Ovvjament nara. Isma, by the way, jkollok bżonn neħdu xi pawża. Meta trid x'in trid. Well, dik tal-organi u l-etnej, meta mort għandak l-evangelisti, fimt, ħassejt il-feeling madwari. Illi dak li kienu qed jgħidu l-supernaturali, imma jiena kont naf li kollox engineering, anki il-fatt li l-imħabba u inti kif tħoss. Nedu la mħabba, nedu la feelings, nedu la emozzjoni, nedu mużika. It's all reactions tal-inġinerija li għanna faħna f'ġisimna fil-daw, ta' solitiz. U di rajta jena. U il-mara tiegħi kont spiegajt l kollu, meta marret l-Awstralja għamlet bħali, ġist mistidna tmur fl-evangelisti, ħalleluli, bdiet tiftakar fija, għatli dak kollu li għatlinti kollu bdiet naraġġej. Unbat jgħidlek, għajdnu bijedek, per eżempju, għajdnu bijedek. U l-familja Puledon għandha xi ħaġa ma nafx, hija darba minnhom mar night club u hypnotist għajjatlu għallu inti għallu tiġi u jipprova jagħmel bużullotti biex jihpnotizza. U mbagħad qallu sur Puli għallu paċenzja għallu li ħadd ma jihpnotizza bil-moħħ tiegħek. U da il-Master of Ceremony study l-Evangelical Church ħaseb li he was clowning għalija ta'. U ġi għalli you're not one of us, are you? Għetlu I'm a human being, għetlu. But you're not of our denomination. No, not really. I was a guest. I'm a guest here. Insomma, offendini xiftit, mux ftit ħafna. Parti mill-missjoni evangelika mux li jipperswaduk biex tinaqat magħhom. Ma jkisibu ħajti jibes un-bat. Sabu ħajti jibes li ma ngħidlikx. Issa l-oħra, mela darba minnhom kont ċatam. Issa, is-sibbis jiena kont imur nisfen, għax ma kellix flus biex nagħmel iżjed. Allura kont imur ċatam, nixtri l-bżonnijiet li għandi u nippassiġġa ftit l-ewwel hemm. Oh, I happen to be passing qudiem toy shop. U dat toy shop ma nafx il-għala, qatt Malta fajti waqaft. Qed inħares liha. U rajt dal-hand puppets. Suti kien jismu bil-Malti kien isfar. Kien jidher fuq television, daħal dek fidejk toqgħod tagħmel insama tat-tfal nidra jien fin. U ġobni da jiena. Ma nidħolx u nixtrieħ da.
m'għandix raġuni għalfejn, la kont miżżewweġ, la kelli tfajliet, la kont assolutament xejn. U ma kellekx xi ħafna flus qed tgħid? Le, ma kellix ma l-suti kelli bżek, oġobni u xtrajtu. U ħallejtu fuq il-mantelpiece, l-Ingliżi kollhom mantelpiece ta' finti, ħallejtu hemm xi 3 xhurek. U nżilt Malta kelli ħabt ninżel holiday. Għax fis-sajf kienu jallawdjawna trip in-Navy fimta, sakemm nigradwaw bħala fitters għax imbagħad li insomma nżilt. U l-mami tiskanta wara qaltli kien hemm Viktor Hija. Qatlu qed inħoss qatlu li hawn ċali madwarna. Allu hija qed inħoss li hawn ċali. U dak aħna konna dar flatta overcome id-dockyard kien hemm it-triq li tiġi tikkosta tal-linja kienet tiġi. U dak insomma mar biex jara il-vapuri deħlini u da. U għalla, ċali ġej veru. U kon ġej, jiena fim. Issa, nitla id-dar u l-mami, tafint il-mami kienet, toħod il-bagalja u tiftaħ il-bagalja hija u l-ħwejjex tafint il-ommiet kif huma. U kif tiftaħ il-bagalja hekk, tara da s-suti li ġibtu mill-Ingilterra miegħi. U nisma' l-ommi tgħid, mela taqaf inti? Tara x'naf jien ma naf xejn ma. Għad li taqaf xi ħadd qallek. Għalli xejn ma naf. Għad li taqaf. Tara ma ħejdi x'inhi. Għad li x'in pregnant. Għad meta kont pregnant. Għad meta xtrajtu da. Marrelli fil-ġurnata tal-conception. Dik mommi kienet ma hija ġowi kbir. Għandek xi xorta ta' għandek xi xorta ta' ipotezi. Ejwa. Teorija. Ok. Meta l-aħwa u l-ommi, meta l-aħwa u l-omm, tajjeb, inislu DNA, tajjeb. Il-configuration tal-moħ u tal-ġisem hemm relazzjoni, nirtu l-xuxin, tajjeb. Issa, għaw minn hawn joħroġ 125 watts minn rasek bħalissa inti qed jiġi emitted 25 watts ta' power. Dik hija. Issa jien għandi teorija li dak huma kollha electromagnetic field. Fimta? Issa, jekk ommu iben 25 watts hija l-enerġija li għandi bżonn biex nħaddem moħħi jew le jemmittja radiating. Dak li kelli qed tagħmel inti dak qed iħaddimlek moħħok ovvjament, imma mbagħad jiġi radiate ħossa sħanek inti tilbes ħafna kowtijiet u ma toħroġ dik, għara tħossok sħun. Issa dika inħoss li dik parti minn reliġjon tiegħi ta' u paċenzja bija issa, għax kollox konnetti, billi l-omm u l-liben għandhom l-istess DNA u l-aħwa għandhom l-DNA, jista' jkun li dik is-sħana mhix kif Einstein, the speed of light is equal to mc squared. C is the electromagnetic field velocity, mux il-light, għas l-spektrum tal-light huwa kbir ħafna tal-electromagnetic field, infrared, violet light, radio waves, fimtni, mux il-light biss, il-Bibja tgħid let there be light. No, let there be an electromagnetic field, fimta? Allura, jiena nħoss li jekk jiena tifel Tommy, hemm possibilità kbira li jiena ttunjajt għaliha. U temmin ġon ta' jien meta kont nisfen ma' minn nisfen, anki meta niġi ta' jekk jiena niġi ħdejk, jekk jgħet il-bot, jekk nersa lejk, ta' fil-inħoss inti raġel ta' jew le, jekk niġi wit indaqsek miegħek, isek il-radiation tiegħek inħossa. Mod tfajlet li kont nisfen, per eżempju, nħossa you're bad. Allora ma hija, fimt, u maħuti, għandi di. Inħossni, u kulħadd għandu. U tiġi xtejli li... Tirreżonaw fuq l-istess frekwenza. Yes, issa. Meta l-evoluzzjoni għamlet l-pjanti, u jina u inti, per eżempju, inti tifel ta' missieri, u jina tifel ta' missieri, tajjeb. Issa, jien semmut, u l-materja tiegħi sessir enerġija, u dak huwa r-reliġjon tiegħi, fimta? Dik is-cycle. Enerġija, materja, evoluzzjoni, ommi, missieri, jiena, mietu issa, jinġibt it-tifla tiegħi, jiena semmut, insir enerġija, nerġa' lura, għalhekk aħna aħwa f'Alla,
Għax inti enerġija, Ġesu Krist, we are made in the same. Jistudjat ftit il-Bibja ftit ta'. Imma dak l-expression li hemm li aħna magħmulin fl-image talla, it's true, għax aħna kollha enerġija. Christ is energy, God is energy. Bellezza tiffitja. Imma mhux il-Bibja jekk tinterpreta timbidel God electromagnetic field, tibqa l-istess. Mirakli jsiru l-istess, resurrections, kollox l-istess jibqa, kollox l-istess. Allura fimt, jekk jiena mmut issa, kull ma se U l-idea tar-ruħ kważi tibqa' l-istess. Of course. Ara kemm sabi, jiena ġismi se jispiċċa. Jiena biċċa faħma bħalissa, jekk faħma taħraqa, ġol power station tajjeb, issir fil-boiler tal-power station, issir elettriku, mbagħad imur charger dar tiegħek, tiċċarġja il-mobile tiegħek, fimt? U mbagħad tkellimni kif se tagħmel dal-podcast u dak li joħroġ minn ġol antenna huwa l-faħam u żejt li inti bdejt bieħta. Transfigurazzjoni, fimt? L-aħħar biċċa resurrection. Għalkemm anki l-klim sabiħ. Allora jiena ċalibu leha nindik l-enerġija se nagħmel modulation tagħha, modulation ġifi superimpose fuq il-carrier. Għax l-ispazju ma tistax timxi inti bis-sound waves. Kif aħna qed nagħmlu issa. Inti hawnhekk għandek dal-amplifier, qed imurlek ġo modulator hemmhekk, qed titransmetti ma nafx frequency qed titransmetti forsi xi ftit gigahertz jew FM. U inti qed tagħmel modulation tal-vuċi tagħna fuq dik il-carrier li inti qed tibgħat. Mingħajr dik il-carrier ma tistax tmur fl-ispazju inti fim. Allora se jiġi meta jiena insir electromagnetic wave, dik l-electromagnetic wave se tiġi superimpose fuq il-personalità tiegħi. Li jiena genjat meta kont ħaj. Allora jinsi nibqa' ħaj. Bħala electromagnetic wave modulated bil-personalità tiegħi. U meta semmejt il-lommi jiena, ommi għaddit minn hawn minn ftit ilu. U tjunijat għalija, jien semmejt il-lommi u missieri u l-ħuti. Ħamur return sentenza l-ura għall-idea ta' resurrection. Yes. Meta tajt li wara tmut ħajkun hemm din ir-resurrection li hija isek ħaterġa' tmur lura fl-electromagnetic field. Yes. U għat li il-personalità tiegħek f'dak il-proċess ħad tiġi stampata fuq l-enerġija tiegħek. Modulated din il-kelma. Modulated. Yes. The way the energy modulates is imposed upon by your personality. Jena knejt. Dak huwa belief tiegħi, all right, jiena engineer tinsis. Sewa. Nifhem fil-communications, nifhem dak kollu qed tagħmel inti. Issa, dil-picture li għawa għek, dil-picture zejra, tara? Dil-picture. Isu Venn diagram zejra, da? Le, dik hija żewġ wedding rings interlaced flimkien. Ok. All right. Issa. Għan nispjega l dik, tajjeb. Dan huwa ring ta' magnetic field, ikun continuous. Kulinkwa magnetic field tittamel ring bil-force. Kulinkwa mutur li għandek u dal-mikrofon kollha ring. Issa, maħħa dik li kollok miż-żewġa. Electric field. Tajjeb. Issa biex timxi fl-ispazju, dawk it-tnej iridu jaħdmu flimkien. Mara u raġel, u rajt mhux raġel u raġel u mara dak għandhom prodott. U di biex timxi fl-ispazju titossilla hekk. Kif dina tkun qed tiddikejja tikber di. Allora inti għandek pendulum. Fimta? Il-pendulum ikollu potential energy. U bat jinżel kinetic energy, jerġa' jitla'. U l-pendulum jibqa' jivvibra l-ħin kollu, fimta? Jekk ma jkollux friction, jibqa' dejjem. U dak huwa l-electromagnetic field, dawk iż-żewġ circle għalkemm hu sabiħ iż-żwieġ ta' qed jossillaw at the frequency li ngħidu 1 megahertz, 2 megahertz, 5 gigahertz. Daw serin hekk. U meta hu paċenzja bija issa. Jiena l-antenna qiegħed wara. All right. Dal-antenna għandu dil-loop. Qiegħed in-frame trid taħdem għal dik il-kamera naqa' ħalli jarawk sew. Kemm tolli ftit dik il-kamera. Ħalli dak li jkun ma jitlifx x'qed nagħmlu eżatt. Istintkom f'moħħhom iġġeneraw katina, se nagħmel katina jien fimta kif taħdem dal-antenna. Issa tal-mobile li għandek. U da jagħmel loopek u loopek, fimta? Dik electric field tkun għall-ewwel. Issa madwara dik għax qed tiċċaqlaq tiġġiena dil-magnetic field hekk.
Issa hu paċenzja bija. Kif jiena niġġenera hekk daħħal loop sa subajk, ġod il-loop. Subajja? It-tnej li huma. Le, tiddaħlu hekk. Bravo, tara. Issa meta jiena dal-antina qed inti ħejsi, għax bil-forsa jisir inti, fimta? Qed niġġenera jiena. Kif nagħmelek inti tiddur. Kieku għandek idek l-oħra, daħħala fil-loop l-oħra hawnhekk, fimta? Daħħala fil-loop l-oħra. Tara, jiġri jiena eċitajt il-dal-antenna, eċitajt lili, jiena eċitajt lilek, inti eċitajt li. U dak huwa transmission tal-radio waves. Daka jimxi at 186,000 miles per second. Għasti konċepija, fimta? Ġivi, that's all it is. Fimta? Issa fuq dik jiena sa nagħmel modulation il-personalità tiegħi, fimta? Allora se ngħix wara l-mewt jiena. Ma mmutux, we don't die, eżatti kif tgħid il-Bibbja, kif jgħid ir-reliġjon. U għalik da jispjega ħafna affarijiet bħal fenomeni qed nifhem ta' telepatija pereżempju ta' Of course. Telepatija u l-oħra li saru xi studji jeżistu papers dwar l-affarijiet jew jekk titkellem dwarhom l-affarijiet fl-akkademja jgħidulek biex dawn mhux affarijiet serji li nistudjaw aħna. Ħanedu hekk. Jiena minn qed jisma'na forsi jgħidlek polemi ġnunu. That's what it is. Imma jekk toqgħod waħdek bil-Malti u tipprova tikkontempla ftit u ma taħux il-bużullotti, per eżempju, jimporta nuża l-kelma exploitation u extortion tan-nies li jitkellmu bħalqhom. Fimta? Jiena rrid ikun liberu darba x'ismu wieħed nazzjonalista għalli inti m'intix ittesserat magħna hu dak iż-żmien. Għalli la, qed għax moħħi tiegħi hu. I don't want to, jiena mmur nivvota qed ma moħħi tiegħi mhux se toħodu li inti ta'. Darba minnhom ġie l-Arċisqof Merċija. Lemkas konna, l-antik, kien għadu kam jilħaq. U ġirret il-reġistrar niftakar. U ġiħdejja, kont naħdem, għax jina kważi beħnana. Qabel ma kont nipprepara xi ħaġa l-istudenti, kont nagħmilha jien. Jiena qatt ma għamilt xejn li ma nafx jien, fimta? Jiena nagħmilha jien. Ngħidlek storja oħra wara di. U allura kont nipprepara xi ħaġa fil-dax ismu fil-laboratorju. B-741. Niftakar insomma. U dar-reġistra jġimu warajja. U jgħidli, isma' Sur Pulejek, ikollok tkellmu l-Arċisqof, tkellmu l-Arċisqof Merċija. Jiena ħares deħi, kemm l-Arċisqof ġej kellem lili, jiena fimt? Għalli huwa warajk qiegħed. U ndur warajja, fimt? U nara l-Arċisqof Merċija, bid-bissima da inti, he was very nice. Għalli xinti ta' għalli ġejt nara kif tgħixu intom, fimt? Għatlu nirringrazzjak, għatlu. Għalli xinti ta' għamel. Għatlu għat niprepara xie daqxie electronics, għatlu biex ta' finti l-studenti nattrazzjom daqxie b'dak l-affarijiet li ma jidrux blajnejn. Għalli xini dik, għatlu dak u amplifier, insomma, għatlu meta kont nistudja l-amplifiers jena konna namlu filters. U dak il-filters li huma moderni jgħidu active filters kellhom bżonn amplifiers. U dak mbagħad għamlu l-ewwel amplifier fuq id-diżintana kważi, fimt? U dal-Arċisqof insomma interessaruh. U bdejt inkellmu qed isma' Sur Arċisqof, lu hawnhekk hawn xi 27 transistor. Għalli, iwa. Qedlu ma llum dan antik ta' qedlu llum fuq difrejja. Qedlu fuq difrejja nistu nagħmlu iżjed minn miljun ta' 3 million nagħmluhom. Qedlu u minn ftit ieħor qedlu l-isperma taf kemm fiha information density, qedlu aħna se nilqu l-information density daqslen fl-isperma u l-ovum ta' mara. Qedlu di se tsir ħajja minn ftit ieħor. Għalli tgħid. Qedlu hekk ta' qedlu ġa qiegħda ħajja, infatti bis-sensors illi titfa' l-informazzjoni fil-memorja u l-kernels huma seeds, fimta? M'hemmx għalfejn inti tistorja siġra, dik kbira wis, imek tistorja żżirrija tagħha. Dak li nagħmlu fl-electronics aħna, fimt? U l-bira meta ġejt rajt fuq it-seti hemmhekk xi ħaġa qisha ddur hemm. Lim waħda?
Li kienet tidher isa DNA Iva, dik Ok, il-helix. Iva, dik hija l-isbaħ invenzjoni tiegħi dik fajjeb. Għax jiena il-PhD tiegħi għamilta interpretajt l-engineering in 3 dimensions, il-mathematics in 3 dimensions. U damma, minn eżaminani gustajtu kien kallu sigaret bi għalli tista' spjega li x'għamilt please. U dak kien l-interview tiegħi insomma. Qed tifhem ġifieri l-arċisqof semani apprezza da kollu li nagħmel il-kelma tgħid għalli meta tliset u qatt ma waqqani għaċċajt. Meta kont nistieden il-birgu jiena minn xi ħadd għalli intkom l-inġinier ma tafx titkellmu daqs l-avukati u dawn nies li joħorġu fil-pubbliku politikanti u hekk qed nitfejta fitlu. Għaliex intom ma tantx titkellmu. Intom ma titkellmu ma jfissirx li inti tiġi dik il-konklużjoni tajn għax nagħmlu qed niċċallenġjak trid. Qed tieni suġġett. U jiena nitkellem fuq dak li stess, tieni 5 minutes biex naħseb, intajnam il-kalkara x'in hemm noqgħod, kon se nagħmlu s-soltu insomma mor Smart City hekk qabel Smart City ta'. U daġi billi kien reliġjuż għalli tkellem fuq ir-reliġjon. Update, kif kellimt lilek hu. L-electromagnetic field u da insomma jiena nemmen li high density electric field, electromagnetic hija massa. Ma tkun very high density, tiġi materja. Għasamil. Dik temmina inti u hija. Le, nemmina jien. Okay. Dik hija I believe it. In fact, jiena nemmila qasem materja. It's all high density electric field. Il-lokata f'żona hekk. Qasem materja. Li aħna kollha essenzjalment enerġija. Imma billi qiegħda iż-żonata with different densities. Fimta? Inħalqu per esempio l-electrons iduru mal daw bil-protons iżommuhom biex tiġi stabbli in a very small, mhux titlaq tiġri l-barra, fimta dik imbagħad l-atomic energy tiġi. Dik imbagħad it fits għalija, it makes me happy. Insomma dana laqas għamilt 2 minuti għal inti għatiju. Ġifieri fint, imbagħad darba minut qajt ma' l-isqof de Pasqua. Mhux kien il-punt tiegħu. Għax ma setax jifhem x'in ngħid. Jiena kolli għalhekk id-demokrazija ma naħmilix sanil. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-funrun tal-Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħaduha. Qafa sabru. Ħasas xi ħaġa ma. Peress li qed nitħattu fuq tnejn min nies reliġjużi, għandek l-isqof u għandek dal-bniedem li inti sfidajt għal dal-dibattitu speċta. U it-tnejn huma speċta familjari ma' li inti sejħla il-fakultà tal-kelma. Però wieħed minnhom weri rispett u kien understanding. Kien konxenti tal-tipo għarfek. Dik hija nasbel kemm għarf bħal boniġis, għarfek. Liħor ma għarfekx. U forsi dik hija l-frustrazzjoni ta' min iparla mingħajr ma jaħseb, mingħajr ma jisma', mingħajr ma juri rispett. Il-politikanti u ħafna nies hekk huma fil-kategorija ta' dak tal-birgu. Għax m'għandhomx is-sensittività. M'għandhomx is-sensittività. Issa l-għax jisqgħu di Pasquale konna ħirġi minn honoris causa l-Università l-Antika u sostennini, ma nafx għala stennini, insomma bdejt inkellmu, jgħaddi r-reġistrar, għallu doqx kellmu dak maħniex ta' il-reġistrar da tal-De Pasquale għallu le, mhuwiex ta' mhux hekk. U meta konna għedna l-De Pasquale għetlu sma għetlu sorarġis u għetlu. Da għalilek waqt li tismanti? Waqt li jina kont jgħed mal-of De Pasquale. U jaf li jinti jgħettisamaw jgħeda dil-ħagġa? Eskur u d-dimi, għalli doqs għalma dak għalma ma miġdun għalma ma jafju. Biex jimminak? Biex jimminak, biex ċajta anyway, u ma. Ok.
John, tafni biżejjed issa, fimta. Meta xi ħadd jekk jaġi xi fiha, jiena nikkompartimentalizza ngħid dak għandu xi ħaġa nieqsa fil-dik, mhux torti jew I pity him. Kif għamilt il-Jack Smedley u l-oħrajn, I don't go against him. Jekk m'għandux biex jaħdem, ma nistenniex li se jaħdemu. Fimtni? U l-Arċis of the Pasquale, induna, he was very nice. Għetlu l-Arċis, it's about time li tagħmel il-High Priest tar-reliġjon tajjen, tal-Knisja tiegħek. Għetlu għamilni Monsinjur. Għalli badiet għalli għidli. Għetlu ħanejli, għetlu n-tqasir. Tajjeb, għetlu għamiltek l-Knisja, il-ġebel tal-Knisja. Għetlu mbagħad għamiltek l-qampina biex tajjar leħnek ma ranġi wassal, da xej qasir badiet it was very nice. Mbagħad għetlu għamiltek il-pulptu biex titla xej flori. Għetlu nixtieq, għetlu ħaġa waħda, għetlu wara li titkellem inti fil-pulptu, għetlu intik id-dritta. Għetlu hu paċenzja, għetlu stiden il-dak li bena l-Knisja, stiden il-dak li għamlek l-qampina, stiden li għetlu biex nitkellem warajk, għetlu fil-Knisja, għetlu l-Knisja għandha tkun tiegħi wkoll, għetlu nitkellem fuq l-inġinerija, għetlu kemm Alla nara l-attru ma' engineering jiena, fimt? Għetlu forsi ma' għetlu ma' għandek l-amplifiers, għamlek l-amplifiers, darba butu għalija il-Knisja tat-Tarxil biex nagħmilhom l-amplifiers. Rabi kbira, il-kappellan tal-Arċipriet tal-Raħali. Għax biex namillu l-wires kelli naddilu l-wires. Imma l-kolonni, ju. Għalli ma rridhomx barra. Għalli ma rridikx tħaffer il-kolonni laqas. Unbat Peter Sarrazin għalli għalek ma miltiġ, għalli għax kien għalli xi ħaġa da. Għalli ma nix mirakli ju. Sajt għamilt il-wireless, ma dik żmien wireless ma kienx għamil kol nagħmillu jienu, kif konna nagħmillu wkoll ma. Deżellim kemm nista' nagħmel jienu. Insomma, da, għetlu, millum il-qoddim, għetlu, Surarġis, għetlu, il-kelma talla tiġi mxandar mill-equipment tiegħi, ta' għetlu l-inġinier, għet jgħamlek jgħinek ħafna, għetlu uħriġlu l-mobile, insomma. Da għandi mobile jina, għetlu da, xandar il-kelma talla, da, insomma, daħal diħ fil-but, joħroġ li wieħed mill-aħjar mobiles, għalli ġan għamila, għalli ġan għamila. Għetlu mela jemta għamal il-Knisja tiġi sostenuta. Għalli li eżatti, kif għettajt inti għetlu, mux issa nerġu l-ura għal dik iċ-ċentralizzazzjoni ta' soċjetà għax is-soċjetà kienet ignoranta, kienet maħmuġa bil-plagues u ħmieġ u n-nisa ma kellhomx il-facilities li għandhom issa li għamlu l-arja bihom, fimta. Il-Knisja u d-dar bil-fors kellha tkun li triedet u kienet ċentralizzata għax il-flus ma setux jinġabru biex jagħmlu knisja waħda diċenti biex tiġi alla fiha. Immissa bl-inġinerija kull inkwadar saret knisja rikka biżżejjed biex tieħu fiha kull inkwa president tad-dinja, including Alla, fimta? Allura għalhekk id-dinja sa tbidlet u sakemm ma kienx hemm ħafna flus aħna l-inġiniera ġibna d-dinja l-qudiem u r-reliġjoni engineering illum, whether you like it or not. Kulħadd il-politika spiċċat imħabba li kulħadd għandu l-lussu tajtu jien. Ifhimha sewwa. U il-politikant qiegħed jistragilja kemm jiflaħ biex jgħix. Għax il-kontrattur issa il-boss għandu l-flusu. Fimta? Kulħadd jista' jmur għand politikant jafaslu jgħidaħ, jgħidu tieni dak li rrid. Għax il-flus issa rebħu fuq dik l-atmosfera li għajjem l-inġiniera. Għax bil-flus ta' xixtri dak l-inġinier. You own it, you don't know anything about it, fimta? Seħrek, fimta? Ma da kunx il-pjaċir tiegħi, fimt? Il-pjaċir tiegħi sa noqgħod nistudja x'inhu jiġri madwar, fimt? Imma there's no hope ta' illi se tikkoreġi jekk tħalli l-flus jiċċirkolaw kif inhuma. Għajem se għala sa'. Ma il-flus mhux simbolu tal-poter? It's an abstraction. Sa' kem kienu ekwivalenti tal-assi li għandek iwa, mek tipprintjhom liberalment, mhumiex. Hekk qed tisra. Qed tisra. Ħana dejjem qed taħxi. Of course you are. Il-pubbliku qed tiħabih. U l-pubbliku mhuwiex biżejjed, imma dak in-nies li jarfu kif jużaw il-flus u l-banek. Fehmu l-logħba u jistgħu jibqgħu jisirqu għal dejjem. Effettivament. Le, mhux għadi, għax tikkollassa. Għax tikkollassa eventwalment. Yeah. And we are not
Fimtni? Bħal tal-klandestini di, fimta? Issa, il-communication, kwaħat jagħmel karità, kwaħat jagħmel ta' mhux se nidħol fid-dettalji, matlek il-bierax kienu. Fimta? Raċ xina nifassja jien issa. Dik ma nistgħux nitlu fiha amma. Le, ma nistgħux nitlu fiha. Ħansaqsik mistoqsija dwar xaġa li għat l-ewwel ilu tagħna amma xtaqt xorta nistaqsijilek issa. Minnhom meta konna qed nitkellmu fuq l-electromagnetic field u bdejt tispjegali l-interface tal daw iċ-xriki għandhom xi isem? Electric field, magnetic field, electromagnetic field. Iġviri, daċċirku. Electric field, magnetic field. Yes. And they're doing this relationship. Yes. And they're exciting more. Of course, anything around them. U inti fim minnu għatli kemmu sabiħ iżwiċ Madonna. Ej. Tista għax isark ma nafx kux għat titkellem fil-figurattiv hemmhekk. Le, minn xatni fil. Ara, ħanerġa' nuridi, okay? Issa, da salib taf x'inhu da salib. Nittamu jew multiply? Le, dak hija dak huwa jidlu curl, aħna nidlu le, dil-figura triangle plus is-salib. Okay. Itnej flimkien, sorry. Okay. Dak jidlu curl. Issa, curl of E. Okay, curl of energy. Le, electric field. Le, kompli, le, John, you're very intelligent, u nirringrazzjak ħafna tal-li qed tismani ma t-tewibx waħda l-lub tal-berħ t-tewibt. Imma ħalek il-berħ ħad breakfast ilu, mux il-soltu l-ħu breakfast. U għajt rrit nispiega xilu li t-twiba, ħarbit li sar ma taħsib t-fajda li li. Ġeħalla. Għed tifima di? Yes. Le, mux għed nifem, ovvijament, għed insegwi. ħan nispiega l jien, all right? The curl of the... Orjina na. All right? Dit fissera. The curl of the electric field is equal to the magnetic field. Ħanħalli għalek għasra ta' importa. The curl of the electric field is equal to the magnetic field. Importa nejda nerġa. The curl of the electric field is equal to... Melissar. Orri nisu bajkek, issa ta' jeb. Dik nadu electric field. Issa. The curl of the electric field. Issa. Curling it. Taf xit fisser curling it? Għal-mike. The curling of that. Issa, daħal id-dek l-ħarfija. Tara, dik is curling that, tara? Mela irda daħlu semġew. Mela, this curling this is this, isn't it? This is the curl of this. Or this is the curl of this, or this is the curl of this. Dik u għal-matematik, dik li għattur subaj kev. Dik hija l-meaning ta' dik l-expression. Fimta? Umbat, erġamilom dawk it-nej, tara? This is the curl of this. Ara da xissa. U kemm sabiħa di issa. This is the curl of this. Okay. Fimtni? Yes. This is the curl of this. Or this is the curl. This is the double curl of this. Għandu għak, fimta? U din, tara l-katina kif tiġi. Imma kif qed taqgħodha ma' żwieġ? Essa. Thank you. Mela. Meta raġel u mara. Important zemmi in-namur tiegħi u mhux iż-żwieġ modern. Jkun privileġġ li nismak titkellem fuq dal-affarijiet hija ma'lem. Mela. Meta inti tara raġel u mara jaqbdu l-abbranza ta' flimkien, kif jaqbdu flimkien? U bid-dawra jagħmlu, Fimtu dak il-molekul tal-electromagnetic field jgħed fi żwieġ. Fimta? Għanna qamara. X'inhu l-isbaħ? Tanna qamara jew kollok sess ta' pjaċir magħha. Għanna lil min trid, għanna lili jekk trid. Jiena lill-istudenti tiegħi meta jitilquni mhux noħodilhom bidejhom. Fimtni? Nannaqhom ftit waħda hekk, fimta? It-tannieqa hija the curl. Fimt iż-żwieġ meta jkollok żewġ elementi differenti flimkien, dik is-surface effect. Għax minn tibda mill-botu. Kemm iġibhom flimkien u mbagħad torbothom flimkien hekk.
u żwieġ huwa bejn l-isperma u l-ovum mhuwiex iż-żwieġ bejn il-mara u r-raġel tagħmel hekk u toħroġ. Il-kelma Maltija timla bl-isperma. Timta? Issa dik hija fusion. Till death do them part. U dik qed tirreferi għal conception ta' tarbija. Iż-żwieġ mhuwiex bejn mara u raġel u bejn raġel u raġel, dak huma ħmerijiet baħnanati li ġew misinterpretati minn nies illi forsi ma jidħlux fid-dettalji li jiena nikkonċepi jekk noqgħod nilab bil-Malti. By the way, dina modified l-equation ta' Einstein jinta. Dal-għodu meta ktibta jiena immodifajt. Einstein qal E is equal to mc squared. C is the velocity of light jgħidu. The velocity of light zik. That is the velocity of the electromagnetic field li hija 1 over d. Għax light. ħanerġa' murlura għall-idea tiegħek tal-death do us part naħseb forsi jinfimtek. Pero biex nizgura li nisfemu. Li inti għettajt li meta fil-ritwal ta' żwieġ ngħidu till death do us part, li qed ngħidu huwa li meta l-isperma tiltaqa' mal-ovum u jkun hemm il-conception ħażet. Dak il-punt the sperm and the ovum have become one, and it's only death that may separate that union. Marriage between man and woman is not a marriage, it's a union for temporary, you know, kemm jisazzaw sekondi jek, twana l-egżejr. Fimtni. Ejda kolla, u żwieġ bej raġel u raġel. U xinu naturali, kulħadd naturali, imma sostenibilità tagħha tiżżewwenġi fuq iż-żwieġ li neħilek jien. Jixtu jagħmlu li jridu, dal-li inti tkellim ta' hawnhekk fuqhom, imma n-natura hija perfetta, hija kollox. Għalek il-sostenibilità tan-natura, ġifieri għax inti qed tgħid li l-omosessualità hija naturali. Of course it is. Imma ovvjament ma toħloqx ma tistax tagħmel death do us part biex ma twassalx għat-tarbija. Ara l-biru ħanerġa' nrepeti fajt. A stable system hija birth, production of products u death. Ma jistax ikollok birth, jistax unstable, mhux hekk. Ma birth, production ta' products u death. That's a stable system. Issa, naraw dik il-production of products. Kulħadd għandu dritt għall-opportunità li jrid huwa. L-outcome qatt ma jkun equal. Fimta, imħabba dak li qedlek jiena l-komplessità tal-sistema tanti kbira li mhux se jkollok ngħid l-istess. Mela dik il-production se tkun diverse genders, 81 genders, all right? Issa, dak l-81 genders jiġu birth, jiġu twelid naturali, biex hekk. Imma, meta tiġi għal-production, dawk jistu jieħdu kulinkwa professjoni. Kulinkwa professjoni, biex jagħmlu prodotti, biex jagħmlu xiklu. Jistu jisiru tobba, assessin, tobba, li jridu, li jagħmlu l-marel, li jridu, jagħmlu prodott. Imma dak il-prodotti li jagħmlu is-decade. Jekk dak jagħmel lek karozza jiġbol, tissadda tora ftit. Jiġifieri dawk bħala prodotti imma il-prodott ta' dak l-81 genders skont kif jitlaqgħu kif il-mara li jridu combination qegħdin mhux veru 81 għandek pretty useful. Ma kontx familjari ħadd tal-81 genders sakemm smajtilek, però mhux importanti bħalissa forsi nitkellmu wara. M'iniex expert ma. Iktar din is-sekwenza tinteressani. Imma xejn hija relatata issa. Jekk tieħu bejn dawk il-genders kollha ta' production, minflok jagħmlu prodotti, dak se jiltaqgħu. Intimament, tajjeb, mhux hekk nagħmlu. Issa, mara u raġel biss jagħmlu tarbija, dana il-prodott li għedlek jiena, till death do us part, l-oħrani jagħmlu l-mara li jridu, jilabu. Kollox naturali s'issa. Fimta? Issa dawk għat-tnej meta kun hemm nies oħra mara u raġel, se jagħmlu komunità oħra li fiha another 81 genders li se tagħmel production ta' prodotti u death wara 100 sena, insomma, ġifieri sekwenza ta' 100 sena. Imma dawk in-nies li żwieġ huwa fused. U
Jien ma sanħadat. Miet kitmur għand Monsignor Zoppardi, the physical side, taraħ mill-ewwel ġveru. Imma the mental side, dak il-kompartimenti jiena ngħidlek naraħ mill-ewwel hekk fimta. Jien ma nistax ikun nikkundanna l-ħadd. Jekk inti m'għandekx biex taħdem, mhux torti jekk hu. Inti naturali veru. Imma kif se kont tagħmel xi ħaġa żejjed fimtax dejjem tibda ddejjani, inti taħseb li inti naturali tagħmel li trid, tinfluwenza lili. Inħalli l-natura taħdem u taħles minnek wara. Dik sabiħ id-dikej, fimta u d-death, dak iżżomm stabilta. Jistu jagħmlu l-arja dan nies illi ma jillinkjawx dak iż-żwieġ. Għalhekk il-wedding rings huma sabiħ, fimta. Min standpoint ta' inġinerija, però meta tajt li dawn nies jagħmlu l-arja, fis-sens naħseb li qed talludi għal affarijiet bħal pereżempju meta tara il-parati li spiex ta' huma koloriti ħafna u karnevaleski ħafna. Però minnaħa ta' bniedem b'moħħ matematiku xjentifiku ma taraħiex li dik hija reazzjoni għal oppressjoni li kien li preċediet dan l-eżordju. Mela, tlaqna?